بالتليفون نعيد كلمة الباز من وحدة نهب وتنين نعرف مش تبرش أتردنو نستقصو كيف وش فحطة وفين الباز سجاد هو الباز سجاد. مالا tlaqna? Bibtijaj, nerġu niltaqgħu għal-episodju tal-podcast li tarba se nxandru it-tieni parti ta' taħdida tiegħi mal-ħabib ċelebri tiegħi Elton Grek li ovvjament parti mill-trio Radio High huwa għallim tal-filosofija. Ma Elton f'din il-parti ħanetħattu dwar l-iskop tal-ħajja, l-esistenzializmu, r-razzizmu, jidher li jidħol il-boxing fiha, l-moralità u mill-lat elementali x'inhu l-potenzjal, ħafna ħwejjeġ li jena sebtom divertenti affaxxinanti kif ukoll kultant ta' assurdi u ta' stordament hija taħdida ta' intratteniment kbir. Qabel ma nibda nfakkarkom li l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli huma l-azzjendi li aħna nirrakkomandaw li intom tużaw. Jekk tixtiequ tagħmlu speċa tkunu parteċipi fli tiżguraw li l-podcast ikompli jsir. Dom biex lajta ma naħseb il-punt ħattuħ. Nirringrazzja l-Derek Meats, il-Hungry Hippie, il-Browns, kif ukoll il-Lafex Media, nirringrazzja l-Vinia Capricci, Maypole, il-Garmin li tabilħaq. Għal min jixtieq ikun parteċipi fil-fun run tal-Garmin li jkun hemm buzz kbir aħna għandna tim li se jissawar biex jipparteċipa. Iżur eurosportgarminraces.com, insomma hemm il-ħolqa fid-deskrizzjoni. U tistaw tinaqdu fit-ftimijiet intom u sħabkom. Qed ngħidilkom is-sena l-oħra mort kien hemm bażbir, dis-sena beħsib li nerġa' mur żgur. Grazzi wkoll il-Kutriko li kebs kif ukoll l-Stretta Bir tabilħaq, ovvjament. patreon.com/John Malija jekk taħsbu li taħdidiet li qed nagħmlu huma b'xi mod utli informattivi ta' intratteniment ta' valur tajbin aqwa. I'm running out of someone throw it as words my way. Or just €5 a month on Patreon. Patreon.com/John Malija għaratlana. Tfixa, aħna baj konsensus qed ngħidu li dan huwa aħdar. Sewa, però wkoll bilna li jekk tiġi brimbawek diħa tara ultraviolet pereżempju. Issa inti l-ultraviolet f'dam intix kapaċi tara għax is-sens tiegħek wasluk sal-aħdar. Għax inti patetku u limitat. Għasem tkun brimba, nistaw nibdlu d-dawl, nistaw noħorġu barra, nistaw faċli nibdaw ma nibdlu xogħol, nieħdu xi ħaġa. Nibqgħu fuq il-finitudni tas-sensi tal-bniedem kif huma rappreżentati mill-mod kif nipperċepixxu l-aħdar. Sewa, issa, ġibta ħara ġiri fil-proċess. Issa, nibdew biex. Ux ta' vera. Xejmu ta' vera, bro, intu għarrajt niprofa ngħidlek li xejmu ta' vera ġej saqsin il-pjanta ux ta' vera. Mela, ħaġa ta' vera. L-unika ħaġa da norbot maħħa, kun nimmażra ruħi maħħa u ngħid jekk ma' xej ċert. Mela, sewa, issa, minħabba l-finitudni tal-perċezzjoni tiegħek li inti di aħdar biss tista' tara. Jista' jkun ukoll inti l-ultraviolet ma tarax. Inti jekk ikolli suffara li jessaffar fi frekwenza li l-klieb jisimgħu inti ma tismax, inti tal-li ma tisma' xejn dal-klieb għalfejn żoppet jiġġennet. Allura inti żgur ma tistax teskludi li hemm affarijiet li bis-sensi tiegħek m'intix qed tipperċepixxihom. U dik il-ħaġa ma tistax tgħid li jekk għandix skop jew le. Tifemni? Waħda fl-udjenza li killet użjena tajt li dil-ħagġa sewa li U emmek ninduna li jena għandi dil-problema li l-istess bħal ma nitkellem fuq l-inċertezza u xnafien, imma bat jentant jena ċan li naqbad ma xaħġa li jahed nitkellem bċertu ċertezza daqs li kieku naf li ma nafx. Li anka dik hija problema fi għan nifisa. Naf li ma nafx niqfu hemm sewa. Ma tistax tajt li Le, ma jgħetna li possibli ta' ġviri, speċa u jgħanif u għemmek. Mux kien il-punt ta' procreation, għaxinti kontu għattamlu l-argument? Le, eżat, bravo, toħlosti. Le, għajt li ma tamlux konxjament. Eżatt, issa jena tnajlek li potenzjalment aħna għattanemel ġo razzet ġo vivarium u hemm xi ħadd li speċta li programmana u jgħidilna isma' gaj, jew forsi aħna program ta' computers. U hemm xi ħadd forsi qed jgħidilna isma' gaj, komplu prokreaw għax jiena biex nasal sa fejn verament irrid nasal. Irridu ngħaddu l-ewwel mill-amiba għall-ħut għall-amfibien
tinsal biex mbagħad jiġu l-bnedmin li mbagħad minnhom ħajoħorġu r-robots u mir-robots u mbagħad ħanoħorġu l-AI u l-AI u mbagħad ħajoqtol l-umanità u f'daqqa waħda għandi xi tip ta' ekosistema perfetta. Jiġifieri guys, please keep fucking għax we need to get to the end of this as fast as possible. U hemmhekk turi kif għadek ma neħħejx il-platun mis-sistema tiegħek għax taħseb. Le jgħidlek li potenzjalment dik il-ħaġa tiġri. Imma biex taħseb hekk dejjem Allura ħasni pjuttost niċċjanek. Il-puntatlu ma kienx puntatlu li issa għasin fil-verità ma naf, imma dejjem qed nassumi. Le jien qed nipotenzizza. Il-puntatlu kien Salf dak il-mobile ħaqqaddu. Ma smajtux. Ma smajtux. Kont mitluf. Le. Le, jien naħseb għandi xi naqajku father son hang-ups li għandi bżonn nitkellem mat-terapist jista' Imma Inġili smajta dwar il-simulation theory, ġek ġid contemplate il-simulation theory ta' Iwa, li fil-verità dejjem indunajt li ma fimtix, għax bdejna isna nistaġbu li jekkux simulation, bat għalu isma ħarġu biċċert li mhuwiex, mentri jien. Kif iżob ħarġu biċċert li mhuwiex? Le kien hemm studju xaqari li għalu isma. Tafu li ġili għadna li ħajja tista' tkun simulation. Ma ġili smajt il-mask jispjega? Il-min? Il-mask. Le, Elon Musk. Le, ma tantx għajmin. U għasors ta' intelligenza żguru. Le, ta' ekonomikament żgur għax wasal fej kellu jasal. Imma ma nafx Ma għajr l-ekonomija ġifieri anke mill-lat ta' inġinerija, mill-lat ta' strateġija, mill-lat jista' jkun li għandu ħafna difetti u George Orwell ma jaqbilx, però issa jien rajt ħafna nies li huma inġiniera li kienu jaħdmu ma' NASA li speċa meta jitkellmu dwar speċa il-laqa tagħhom ma' Musk biex jkunu pjuttost sorpriżi il-kapaċità tiegħu li ikompli magħhom fuq ċertu taħdidiet li speċa huma vera tekniċi u li mhumiex fil-fatt il-qasam tiegħu ma għandu speċa dal-moħħ analitiku biex mill-li nista' nifhem Musk huwa bniedem intelligenti ħafna sewwa li beda mid-dinja tal-PayPal u spiċċa sa SpaceX u jagħmel it-Tesla ħafna tipi ta' intelligenzi differenti għaw. Naqblu 100%, imma spiċċa ma nistax naħsibx li nistgħu jekk hemm il-kategorija nies intelligenti ma naħsibx li huwa ġust li taqbad il-Musk għax ma jogħġbokx spiċċa politikament u neskluduh mill-kategorija għax ma jħobx id-demokrat. Le, għax ma nafux ukoll u għajmin. Aħna l-output tiegħu nistgħu l-output tiegħu forsi nistgħu. Imma simulation jien dejjem fixklitni għax l-idea li jekk inti temmen falla ħalliq għala dak mhux programmer u għamel program, fimt, konna dima ħriġna b'xej ġdid għajmen ħafna reliġjonijiet jagħmlu li wirina simulation u li dima toċ ta' wara dili jott u kollox. Għala ma stajtx nifhem x'qed jippiċċjaw daw li qed jgħixu qed jgħidu sorry we're living in a simulation. Għax inkont nifhemha b'dak il-mod. Techno-religion hu bażikament. Come again? Techno-religion hija verżjoni reinvenzjoni ta' reliġjoni. Le tekno fis-sens ta' technology. All right, ħsibtu teknoloġija u mużika u xnafija. Le, imma. Ġili rajtu l-alla waqt il-tekno? Le, tajjeb. Naħseb jen. Għaxin kalla nibda naħseb li għetni ġennen, jew xaħġi iksawa. Ġili ħassejtek għet ġennen? Kostantement, jen mistoqsija tija kif nis ma jġennux. Li għatu ġibab ximot jġennu ma jgħattu. Femt, kullħat jgħati għax they don't air the dirty laundry, sewa. Għal-raġuni u oħra ġifiri, again, cultural world views ġew minn qabel, probabli għax turi djufija, jekk turi djufija. Ġifiri, dejjem ikun hemm raġuni tali, għatibqa sejja l-lura, u fl-axħar mill-axħar ħassib li raġuni li mortali. Femt ma turix il-ħwajġ maħmuġin tijak, turi djufija, xieġifiri djufija, jistaw jirgbuk periklu għal-ħajtek. Anke jek ġast jaħlulek il-ħin, mandek xħin xtitlef, ġifiri anke jek ma juqtluk, xfem. Dat tip ta' sentiment meta kontet najt li kollox huwa kifinu, għax aħna immutu. Sawa li rġajt ħattek naqrajem biex niftehmu. Eħle, għax tfakkarni l-ewwel ħadd punt ktib ta' l-idea tal-iċsma li f'daqqa waħda dak kollu li huwa marbut mal-ġisem huwa maħmuġ. U bidneb, u jien nara dik żgur għandha x'taqsam mal-moralità.
Għax il-ġisem huwa dak li jmut. Ekku. Allura speċa dak aħbieħ, għax dak ħajfakkar lil kulħadd li isma' inti qed titerra, ħad ikkorrompi ruħek u ħad iddeġenera u. Hija interessanti meta jsiru studju fuq daw isiru fit-trabi. Meta jibdew jiġu self-aware u l-iktar ikonu is-suġġett huwa eskatoloġiku, ikollu x'jaqsam mal-ħara. Għax il-ħar huwa l-ewwel momenti fejn aħna nibdew nindunaw, għax aħna nitwieldu bażikament ma nafux x'qed jiġri sewwa u nikbu neqirdu u they cater for all our needs. U jibda jiġi ġenerat fina, ovvjament inkonxjament qasna fuq li neżistu. Imma feeling ta' invincibilità. Inti kif nofs sakemm ma konċ bħal perfume sewwa li kif twieled da tafatu taħt l-istol bil-rjus tal-ħut u hekk fil-monti sewwa, imma X'inhi din l-istorja? Perfume kien ktieb u mbagħad għamlu film. Tajjeb ħafna ġoj. Mela, okej, ma digressjoni seduċenti Ħafna. imma nirrifjuta. Right, Kompli. aħna nibdew niġġeneraw sens fina ta' invincibilità. Meta nkunu trabi. Kif ħassejt naqra ġuħ. Sakemm dejjem qed ngħidu ma konniex abbandonati. Kif ħassejt naqra ġuħ għamilt bum, ġibot il-ġid żejża x'inhi, fem? Nostra. Fem? Qed inħoss xi ħaġa taħt iddejjaqni, fem, tħammiġ, qabdu jbidluli, fem, til-lostra. Kulħadd jitħaqlek, kulħadd iżjel bik, inti minn għalik lil ħajja. Wow. Fem? Mbagħad tibda bifti, tibda tiġi aware, jibda ġej il-potty training. U jiskappalek. U tinduna, jew timrat, id-deni, jew il-ħara bażikament sewwa, u inti tibda tinduna li m'intix in kontroll. Daqskemm taħseb jew daqskemm tixtieq. Tibda tinduna, ovvjament, bla għandekat il-cognitive development biex tirraġuna dil-ħaġa sewwa, imma instinctively tibda tagħmilha innota mhux kulħadd ovvjament, imma xi tfal anke meta jibdew jista' jkunu għadhom bil-ħarqa ma bdew jiġu kunċett ta' poti taħmiġ ta' jaq. Jibdew imbagħad jistħu, jibdew imorru anke jekk jagħmlu ġol ħarqa ma fl-imwarrab. It-tifla tiegħek qed tagħmilha din. Fem eżempju, u minn fejn għax ġej il-fallibilità. Issa dik ukoll nistgħu nassoċjawha indirettament ovvjament mhux ħatajt jara naħra taħt mela jien nista' mmut. Le, imma jibda jidħol il-biża' li int you're not in control, you're limited. Sawa, u inta dik ma tafx bil-mew dik tiġi għalija wara. Imma dik li l-mortalità hija limit ta' ħin, limit ta' abilità, limit ta' sa fejn tista' tasal. U inti subkonxjament tibda tiġġenera li I need to protect myself, I need to safeguard myself. Kieku inti jiġri ħatibqa' għaddej u kont immortali. Imma il-fatt li dik mhijiex xi ħaġa li titgħallem is-soċjetà. Il-mistħija li inti qed taħra mhijiex xi ħaġa. Hija evolutionary għax biex inti taħra u ma tistħix, probabbli hawn ħafna jew kien hemm ħafna tul is-snin li ħabba kif huma wired u forsi ħabba ċirkustanza ma kienx ikollhom il-biża' għax l-aħħar mill-aħħar it translates into fear. Fimtu fear is our only god fil-verità. U the thing to beat. Imma, ovvjament, ma nistawx ngħaddu mingħajr biża' jekk inkunu kompletament reckless. Immutu ma nipprokreawx u jekk kien hemm xi ħadd li vera kien bibżubbu xkura fil-passat sewwa li actually kieku da prokrea konna nkunu differenti u naħsbuha differenti u x'naf jien. Imma le, probabbli kien wisq daredevil jew xi ħaġa u laħaq belaw. Allura hemm bilanċ, isu l-umanità trid kollha bilanċ bej daredevilness u mela, il-mod kif nara jien hija forsi tiġi naqra ċara hekk meta jidħol l-eżistenza u meta jidħol il-prokreazzjoni u l-evoluzzjoni u daw l-affarijiet kollha li semmejna hija da. L-Evanġelju ta' San Ġwan jibda fil-bidu kienet il-kelma, l-kelma kienet Alla, l-kelma kienet Alla kollox sar biha. Le, jien naħseb fil-bidu ġast kien hemm l-istess affarijiet li hawn issa. B'mod differenti, ovvjament, fimt, imma fil-bidu kellek whatever it is li jagħmel l-univers li issa kienx compact, kienx iktar espansiv, kienx ma nafx x'inhu, imma it's the same thing. B'xi mod ieħor. Sawa, dija xi ħaġa bħala kunċett anke daw li jemnu falla isibu l-istess trabil. Fim, l-univers għandu bidu orrajt ma kien hemm qabel, kien hemm Alla. Imma żomm, Alla li mu l-bidu tiegħu le ma kellux bidu, biss kien outside of time. Fimt, allura ma tistax. U li għalina qas nistgħu nikkonċepixxu għadi. Imma il-kunċett ta' Alla joħloq iktar problemi milli jisolvi. Sawa, allura ħalluh naqra hemm.
u ngħidu l-univers kien f'xi forma tiegħu b'ċertu mod. Issa da l-univers mhux neutrali. Physics is pretty much a thing. Everything that the greater the mass, the greater the pulling force, eżempju. Sawa jew fejnhom tal-physics pressure hija force over area mela iktar ma żżid il-forza fuq area żgħira iktar ħadd iżdied il-pressjoni. Dija regola tal-univers. Sawa, alla meta l-univers mhux neutrali għandu l-affarijiet tiegħu. Issa l-affarijiet tiegħu bdew jaħbtu, jiddisolvu, jinteraġixxu, jagħmlu li qed jagħmlu. U fost l-affarijiet li ħarġu bej pjaneti, stelel, ħaxix, annimali, sawa, il-bniedem huwa wieħed mill-ħafna possibiltajiet li kapaċi jagħmel l-univers. Tajjeb, issa, il-bniedem u kif inhu għal raġunijiet fiżiċi u given dat-teatru li huwa l-univers, hemm xi affarijiet given li dan mhuwiex neutral jew plane. Hemm xi affarijiet li jagħmluha more likely li tkampa. As opposed to affarijiet oħrajn li jagħmluha less likely li tkampa. U di inkonxjament, għax ma naħsibx l-univers huwa konxju jew il-bniedem bħala speċi hija konxja jew li hemm xi spirtu l-bniedem itressqu lejn xi milja ta' xi ħaġa, dak kollu huwa Platun, Kristjaneżmu, xi ħaġa oħra, sewa. Allura. Però disclaimer li inti fl-inċertezza tiegħek ma tistax tajt fiċ-ċert li mhuwiex. Le, imma il-problema u għal xiex inħoss naqra iktar komdu ngħid li mhuwiex hija għax min qed jgħid li hu ma jistax juri li hu. Allura ħjar ngħidu ma nafx. Ma nafx. Ekku, imma għandek ipotesi bħal għandek għax hawnhekk għandna fl-udjenza nistax jensa u nibża li itu neħasla. L-imbagħad għandek proportionality jew xi jgħidula of whatever. Insomma, kliem tekniku ma tantx. Kif jidħol fiha l-proportionality? Li jien nista' U minnu George huwa l-xjenza. Imma jien nista' nemmen żewġ affarijiet għall-argument. U waħda tkun ħafna iktar preposterous, sawa tkun ħafna iktar ta' barra minna. Plausibly jew diki. Jew oxxena. Sawa fl-aħħar mill-aħħar diki. Issa, min qed joħroġ bl-idea li l-univers kellu skop li għal xi xi maħluq. Għad-differenza aħna qed ngħidu di, jekk nieħu lit. Sawa, hemm żewġ skejjel, wieħed qed jgħid lit ġiet maħluqa biex taqbad l-affarijiet. U l-oħor qed jgħid li li tinsertat b'dal mod li jagħmilha vera tajjeb biex taqbad l-affarijiet. U allura x'nagħmlu bl-oġġett li inserta vera tajjeb biex jaqbad l-affarijiet? Naqbdu l-affarijiet. U l-fatt li għandna lit huwa konsegwenza li lit hija kongruenti ma' sopravivenza. Għax insertat ħadmet. Għax insertat ħadmet. Imma mhux għax xi ħadd tagħmilha biskop jew għax għandha xi skop. U meta toħloq skop minn qabel, il-fatt li l-kunċett tal-iskop, imma il-fatt li l-kunċett tal-iskop jeżisti. U jeżisti għalija, għalik, jeżisti anke għal-kelb, l-iskop. Zom jeżisti għal-kelb, għandu bżonn. Il-kelb jigdmek bl-iskop. Mhux konxu tiegħu. Mhux konxu tiegħu, u forsi huwa skop iktar ngħidu skop iktar istintiv. Però huwa skop, ġifieri, u bl-azzjoni tiegħu qed jipprova jikkawża reazzjoni. Ġifieri huwa immotivat. Il-kelb jara biċċa laħam, bl-iskop li jmur għal biċċa laħam. L-istess ħaġa nuża lingwa differenti biex ngħidha jien kieku. U nħalli l-kelma b'skop barra, għax inkella ħaġġib li dak il-baggage li konna qed ngħidu qabel. Ma importax jibulaw. Imma fis-sens li nsara nkella. Ma nistgħux nieħdu r-ruħ. Jekk ma ħdux ir-ruħ l-insara ma nafx ma ħajja. Le, ara, ovvjament xkontra l-Kristjaneżmu. Kontra l-pappagallizmu u li nemlu li tkun dogmatiku. Imma il-fatt li l-kunċett tal-iskop jeżisti b'mod forsi ħafna iktar bażiku fl-annimali, mela. Immu ġurdien hawnhekk ifeġġu għatta nemel truppa wara l-oħra, jaqbdu l-ġurdien biċċa u biskop li jibqgħu jiklu għax-xitwa kollha, iġorruh, ħottuh, joħduh lura fit-toqba u jibqa' x'ismu. U dak huwa skop
bażiku huwa parti mill-istint tan-nemel u żgur li huwa derivative jew jiġi naħseb predeċessur ta' skop ħafna iktar sofistikat li huwa l-iskop tiegħi pereżempju li jiena inġemma il-bolol u f'dak l-iskop jiena insib u f'dik l-azzjoni jiena nsib skop. Il-membru tal-aqda tal-filaterija. Taf li qatt ma kont membru tal-aqda tal-filaterija, però ma nafx għalfej kelli fascinazzjoni bil-bolol, kelli album ma nafx għalfej. Ma stajt nifhem bolol ma bolol, sorry, ma. Qed tippruvaw nifhmu jekk Brikkuni minn hawn jisalmu l-Mario. Sorry, le apparti ma naqbilx ta' ma kompli. Mela biex naġevolak. Ħanneħħu l-idea tal-iskop, il-kunċett tal-iskop mill-annimali. Mod differenti. ħanneħħu l-kunċett tal-iskop mill-annimali. Għax inti forsi qed li qed tagħmel. Għax mhux jagħmluha bl-iskop, qed jagħmluha. L-iskop aħna narawh, ġifieri. Anka huma jarawh, għax huma jafu li jekk ma jeklux din ix-xitwa ħajmutu, mela l-iskop li ma jmutux. Naħseb qed tagħti wisq credit in-nemel jew jiena tintihom ftit. Jiena nimmaġina sewa, ġifieri ma jmurx ikun hawn l-attivisti favur in-nemel jew x'naf kienu jgħidu li qed dehumanizing jew hekk insomma. Nemel huma. Mela, miġġurdin. Sewa, ħabba x'qed jiġri, ma nafx l-aroma, x'naf jien, innamlu ħabba kif inhu ġi triggered u qabad miexi bħal Tom and Jerry ġejjin. Issa, kif wasal għal dal-oġġett jekk innamlu s-saqsija għalfej ma jafx jgħidlek ovvjament għax mhux razzjonali u m'għandux il-ħakma tal-lingwa, imma da ma nafx jaqbad jaqta' biċċa u jġorra x'imkien għax hekk in-natura tan-nemel. Konna naħsbu termites, konna ngħidu istja daw żviluppati men għandhom ċimiterju, għandhom femt il-post fej iżommu tfal, għandhom imbagħad fimna naqra l-loġik li qed jaħdmu biha. If one pick, if more than one drop. Ma sib mejjed tixbru timxi araw mejjed ieħor. Itilqu. Dak qed jagħmel l-istess u telqu. Qed jagħmlu ċimiterju minn hawn insalmu żiżżal brodu għax ta' semmejna l-Brikkuni issa trid. Imma qed jagħmlu ċimiterju, ma fil-verità mhumiex qed jagħmlu ċimiterju, fil-verità qed jagħmlu dak li għandhom jagħmlu. Il-bniedem jagħti dimensjoni oħra li tmur lilin minn dak li actually qed jiġri. Jisu r-realtà hija ħafna iktar sempliċi milli aħna nagħmluha. Il-kelb li gidmek li ġi triggered ma ġiex la gidmek bl-iskop li jweġġak, la gidmek jekk iridu npoġġu bl-iskop li nafrek. Gidmek bl-iskop li ma toħlux. Gidmek bl-iskop li jaqdi l-prinċipji fiżiċi li qed iġaluh jigdmek. Xorta skop. Inti qed tgħid l-ostra xi skop differenti da. M'hemmx gowl il-qudiem il-gowl huwa preżenti kostantement. M'iniex qed ngħidlek li huwa għax inti qed isek qed tattribwixxi l-iskop bil-fors mal-kriżi eżistenzjali. Fil-waqt li jiena naħseb li l-iskop jista' jkun ukoll marbut mal-bioloġija. Jiena joħroġ Lamborghini bl-iskop li jabbi u li jipprokrea u li jkollu status u li jkollu daw l-affarijiet kollha li huma affarijiet li l-annimali għandhom ukoll. Imma inti għax jagħmilha bniedem għandu skop u għax joħroġ xadin f'nofs il-ġungla jħabbat fuq sidru għax jagħmilha xadin le dik mhu skop. All right, ejwa, qed jasal għall-istess skop jekk qed tgħidlu gowl, imma fil-verità m'hemmx intention. Huwa mekkaniku. Of course there's intention. Naħseb intom xtaqblu fuq l-iskop u wiex konxju intenzjonati jew le. U skop speċi fil-programming tiegħu li hu gidmek as an act of self-preservation. Gidmek il-kelb mbagħad ġili ma jindunax, speċi kemm weġġak u jiddispjaċih u joqgħod frokna. Ma gidmek għalhekk. Ma mhux kif nagħmel naħsebha nejdak ġej għalija. Jiena l-unika differenza li nara li aħna iktar sofistikati fl-istrateġija tagħna. Ġifieri jiena ħafna mill-affarijiet li jtuna skop, pereżempju jiena li insib skop fli insir plejer tal-futbol tajjeb ħafna biex fl-aħħar nilgħab il-Bundesliga. Naħsbu di kollha. Jien jekk qed narak ġej għalija b'sikkina lilek. Jiena ħana f'moħħi malajr kapaċi nikkomputa għandu l-birthday ġab cake. Kif u
Jan kalla, kif ħan defendi ruħi? Right, maċċu. Jinke kummi. Imma jien nista' nagħmilha, imma kelb ikollu fid-DNA tiegħu għandu dak kif qed nifhmek qed tgħid inti, fid-DNA tiegħu għandu dak l-iskop. Jikkapaċi għandu l-potenzjal għal dak l-iskop. Imma mhux jirraġuna, mhux intentioned. U jien li qed ngħid li dak l-iskop inserta hemm. Imma l-istint tiegħek u l-istint tal-kelb huma l-istess. Ġifieri inti trid tissopravvixxi, il-kelb trid tissopravvixxi. Imma għax inserta l-istrateġiji tal-kelb naħseb li l-kelb mhux konxju ta' dak l-iskop. Mhux jaħdem għalija. Għax ma jistax jikkontempla wara spiex ta'. Qabel wara. Qed nifhem jekk qed nifhmek sew. Le, hija tajpu fil-verità starting point, imbagħad hemm oħra id-dimension l-oħra li jien ma nistax imbiet skop minn suppost. Ġifieri inti qed tgħid li biex ikollu mela inti isa qed tiddistingwi skop minn għan. Naħseb qed nifhem sew. Ġifieri qed tgħid l-iskop biex ikun skop. Ġifieri in-natura ma ġiġ bilan, il-lan ħareġ għax inserta lan li jaħdem. Imma l-annimali għandhom għan. Għandhom għan. Issa, il-fat li l-annimali għandhom. L-għan, ekku. Alright, ħanaqblu fuq għan. Issa, zom, imma għax ħanajdlek għal xiex skop, ma Aristotele kellu l-idea naturalista. Sawa, ma nitfawx taħt tal-linja daqs Platon, imma dunni għal-fejsen ilu ġna fjen taf kemm minna avvanzi fil zoħrajn li kikun għamilna għajdu. progress, Eltinet, tajt inti? Fil zoħrajn. Li għamilna progress. Progress biex narfu kemm actually għadna ċuċati u misna nagħlqu ħalqna. Ekku, fimt ġifieri mhux progress li wasalna x'imkien li actually bdejna nippruvaw naslu x'imkien u misna naqtaw qalbna llum qabel. Malfejn tagħmel dak il-value judgment li għandna nagħlqu ħalqna jekk. Le, dejjem jekk interessati li nkunu korrekt, I mean, l-ewwel wieħed ma nagħlaqx ħalqa I find it entertaining immens. You are immensely entertaining. Xi ħaġa trid tgħaddiha l-ħajja mhux. Mela, imma niprofaw. Ħanġiblek l-Aristotele il-żikta naturalizmu li jidħol fih. Meta inti tibda tipprova tifhem l-oġġett għal xi għandu l-iskop, hemmhekk qed toħloq id-diżabilità wkoll. Sewa, Aristotele fil-fatt kien apparti faxxist, miżoġinist, fem kellu l-idea li inti jekk da minn għalih fem b'mod naturali l-bniedem x'inhuma l-iskopijiet tiegħu biex ngħidu hekk, inti taf li jekk bniedem għall-argument anke sempliċement mhux free fall kemm huwa skjaf, ma da ma jistax jilħaq l-iskop, ma da stunted. Fem, imma it's very limiting allura ta' x'inhu l-ħajja u x'inhu l-iskopijiet. Fem, għax aħna meta nitkellmu fuq skop dejjem qed nimmiraw għal xi goal u eżif il-goal qiegħed hemm. Mentri il-goal jiġi għax inserta in hindsight nindunaw li ara dik qed jaħdem, imma n-natura ma bdiċ bl-idea li tipprokrea, bdiet tipprokrea u allura baqgħet tiġri. In-natura mhix xi ħaġa konxja, jekk bħalissa waqt li qed nitkellmu hemm xi ċiviltà x'imkien ultra avvanzata u kollox li bħalissa tinqered għax faqa ta' asteroid jew xi ħaġa, fem, u għandna lejna mu jaffettwa xejn u ma nbidel xejn u bl-istess mod għall-univers. Fehmtax ma kienx hemm l-ebda suppost jew skop jew sa fejn tasal. Hemm x'qed jiġri. Qed nissoponi jien dejjem ovvjament. Għax jista' jkun hemm xi ħadd li qed jgħid iżżob laqathom asteroid ħalli bajntu rajt inti ftaħt il-bib. U dak li qed jagħmel hekk probabbli qed jagħmel hekk għax għandu value system li tgħidlu eżempju li ċiviltà avvanzata hija xi ħaġa. X'inhu reali? Xejli reali. Reali, ma mistax noħroġ il-barra minn moħħi. Dakart għalinna cogito ergo sum, I think therefore I am, u kull minnu barra minn dik, il-barra minn dik il-fat li qed taħseb, qas li għataw miegħek jien ma nista' nkun ċert. Sewa. Dejjem jekk qed nippruvaw inkunu logically true, ovvjament, għax issa ħriġt naqra. Mhix daqshekk il-bot fil-whisky fil-verità, ħsibtu qed jaffettwani hu, imma le. Ara, jekk irridu u fil-fatt aħna ma ngħixux ħajja loġika. Għax il-mistoqsija tiegħi fil-fatt di li jekk l-iskop jeżisti ngħidu ma jeżistix fl-annimali. Jien ngħid li speċa kif ninterpreta jiena l-iskop jeżisti fl-annimali, ma ngħidu ma jeżistix fl-annimali, speċa li jeżisti fil-bniedem. Għalfejn m'għandux jeżisti f'dimensjonijiet li jekk li huma aktar il-fuq mill-bniedem, li huma aktar
li huma aktar evoluti fis-sens li aħna Dimensjonijiet qed imorru kwantum, ġifieri. Forsi iva. Forsi f'ċivilizzazzjonijiet li huma aktar avvanzjati minna. Forsi. Imma għalfej, ma tistax teskludija, il-fatt li l-kunċett tal-iskop jeżisti. Ma jistax neskludija, ma. Bħalma, ma fid-dinja teżisti l-physics. Sewa, u l-physics teżisti fl-univers kollu. Sewa, il-fatt li aħna il-psike tagħna irnexxiela toħroġ bil-kunċett tal-iskop. M'hemm xejn li jaċċertana li x'imkien ieħor fl-eżistenza ma kienx hemm esseri oħrajn li wkoll fihom żviluppa il-kunċett tal-iskop u li dawk l-esseri huma ħafna iktar in kontroll tal-eżistenza milli aħna. Ejwa, ma dak ma jiġix skop veru, nibdew minn hemm. Aħna nħolqu skopijiet il-ħin kollu biex iżommuna għaddejjin u x'nafien, ma dak mhux skop objettiv. Aħna qed ngħidu l-univers fih innifsu huwa mingħajr skop, mingħajr gow, l-univers simpli hu. Full stop. Femt, l-univers ma qalx ħanoħloq xi ħaġa, ma hemmx dik id-deċiżjoni konxja. Sewa? Li jiena fuq din nisħa għal xiex għax di tibdel kollox fil-verità. Sewa li jien nara l-affarijiet mhux qed isiru għar-raġuni, qed isiru u għafem. Ġuri, ħassajt nitlif ċans meta għat li xin ir-realtà, għax actually vera konti li nistenna mistoqsijek li l-answer huwa konza ngħidlek ma nafx, imma naħseb li it would be fair to say ma nafux. Imma men għal xi ħadd li għal speċi li ma tafx għandha balla answers filosofikament, reliġjożament, xjenza anke fuq affarijiet tangibbli, l-ostra. Aħna ngħixu daqshekk ikun nafu, mhux ma nafux. Imma naħseb tallimna ħafna fil-fatt biex għall-proċess xjentifiku msejjes kważi interament fuq il-mistoqsija li spiex ta' jixed li aħna sirna ħafna iktar għaċċana għal-mistoqsijiet milli nippruvaw naħtfu fuq verità li probabbilment mhijiex. Approximation probably. Għax sem kapaċi naslu, għax anka jekk aħna nsibu l-vera verità, għas nkunu nafu li sibnija. Għax kif ħat verifika, kif tkun taf? Jekk inti taf li inti jesseri fallibli u tamel l-izbalji u kollox. Għamin Platon meta għall-allegorija tal-ar, aħna t-nejxu The Matrix u għawjat ma tafx li għattejx ġoħol ma ġo kitba toħroġ mill-ar tara xemx dirett u tinduni, ma fil-ħajja ta' kull-jum. Sewa, kif inkun naf jien bil-ġudizzji tiegħi speċjalment fuq affarijiet metafiżiċi u fuq affarijiet morali u tajjeb u ħażin, jekk għadniex ġolar jew jiġ barra mill-ar, mhix daqshekk straightforward u faċli. U allura jiena dejjem forsi ma nagħmilx sew laqqas, ma jien dejjem inżomm li wis probabbli jien żbaljat. Sewa. Issa xi ħadd li jgħid li wis probabbli jien żbaljat li niddixxi affarijiet hawnhekk. Għax inkella l-podcast ma jsirx. Le, imma laqas apprezzajt ukoll fatt li li Jaffeċ kulħadd ma nafx. Eżatt. Dak naħseb huwa fil-fatt il-massima ċentrali tal-podcast. Mela, fejn ħammorru minna. Konna bdejna fuq is-suċidju u fuq il-mistoqsija ta' minn Kamu u l-mit ta' Sisyphus. Tant il-ħajja ma fiex skop. Li fiha nnifisha aqqas tipo għastejx mandek għal xiex, fil-verita. Allora, imma inti x'tagħmel allura? X'inhu l-mekkaniżmu li tuża inti li toħloq illużjonijiet oħrajn li jgħidulek li l-ħajja tajjeb li tkompli biha? Le, fil-każ tiegħi naf li naqra diffiċli għax naqra sibsa u anke nħobb naħseb u nparla u nagħmel. Allora ma mmurx hemm, l-unika ħaġa li żommni għaddejja li I override the system u nitfa' lili f'sitwazzjonijiet ħafna drabi ta' jew sport jew training jew mużika. Ta' distrazzjoni. Fej imma d-distrazzjoni mhux biss mill-konxjament jew inkella immelles tates film żewġ tates li għandi d-dar li ituni l-hormones u l-chemicals u x'nafjien li actually jgħinuni biex nibqa' għaddej. Femt, ġifieri wara parti ngħid asra kien tajjeb nagħmel ieħor ma rrid nirkupra minn da mela ġimgħa oħra, fehm? Walla qas iżomm ngħix għal ġimgħa oħra. X'jagħmel l-illużjoni tiegħek inqas assurda mill-illużjoni li ġarbu r-reliġjużi? Li għall-inqas inkonxju li qed nipprova naljena rasi dik. U
ma nitfaħħiex fuq xi ħadd ieħor ġvien m'għandi xejn kontra min juża any religion jew anything given l-univers assurd, fem? Jien il-problema li ġili nħoss personalment hija li forsi għax aħna soċjetà pjuttost kbira fi spazju żgħir u forsi tiġi l-impressjoni tiegħi li għandi di li jekk inti qed tagħmel A u jien qed nagħmel B, alla żomm, John kif mhux jagħmel B ukoll. Ma nagħmlux mod li jien jgħid żbaljat u. Dik tbeżżak? Le, mela, żomm, ma jekk jien m'iniex żbaljat, għax aħna nafu l-Platun u d-dikotomija, mela hu żbaljat, ma int ħażin, trid taqla bħali, trid tiġi bħali. Le, hu. U fil-fatt mhux neċessarjament. Jien xejn ma jgħod u inti għalik iżommok di u dak iżommu dik u dik iżomma dik il-ħaġa u kollha equal fl-aħħar mill-aħħar. Issa jkun hemm moħud li huma naqra problematiċi jekk xi ħadd biex iżomm ruħu għaddej irid jinnaf joppressa l-oħrajn. Ngħidu ej. Sawa, mhux again moralment tajjeb u ħażin u x'naf ma nidħlux hemm. Imma hekk qed noħolqu l-problemi, qed noħolqu l-ġlied, qed noħolqu issa tgħidli għalfejn il-ġlied u problema. Għax ma ngħixux komdi, għax ngħixu fil-biża' u noqogħdu insomma nirrazzjonalizzaw u nerġgħu noħolqu r-rota mill-bidu. Imma għalfej naf listja ġedornija. Imma la darba dik mhijiex is-soċjetà li trid, għalfej ma tasalx li tgħidilha ħażina dik is-soċjetà jew x'inhu waslek? Ma ngħidilx ħażina għax ma nkunx qed nispjega għal xiex għax hija soċjetà restrittiva. Ma jekk tajt ir-raġunijiet kollha, jekk tagħti ir-raġunijiet kollha u raġunijiet ikunu sodisfaċenti għalfejn dik hija tip ta' soċjetà li l-biċċa kbira tan-nies ma jixtiequx. Għalfejn fl-aħħar tiddejjaq temes magħha wkoll l-aġġettiv ħażin. Naħseb bat inkunu wasalna fi stat fejn jekk li nistgħu nużawhom. Semmejt għal-beħondu ngħid lillu ma ma ħarġitx, imma given iċ-ċirkustanza tagħna anke bħala soċjetà fejn jidħol twemmin jew filosofija li baqgħet tingħata ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni sewwa li anke min isma' ma jmux qudies il-ħadd u x'nafi mhux qed nidħol għal daw ta' ġifieri għax xorta fl-aħħar mill-aħħar u niżżewġu bil-knisja u l-funerali jsiru fil-knejjes imma nidħol ukoll f'min isma' ma jibqax jemmen totalment u ma jsegwi xejn u dak imma il-mekkaniżmu li eżempju mixin minn damnation għal salvation li ħanaslu x'imkien li l-affarijiet jakkumulaw li hemm skop u li hemm ċertu skopijiet li huma ingrained fina u jekk ma tagħmilx hekk tkun stunted jew tkun mhux qed tilħaq dak kollu li tista' tkun li fil-verità anke dik m'hemmx obbligu li tilħaq dak li tista' tkun. Minn fejn ġejja di le, dawk huma possibiltajiet. Jekk huma sewwa. M'hemmx obbligu ma hemm pressjoni soċjali li tagħmel sens għax hija informata mill-bioloġija. Xiena nixtieq li pereżempju għax dejjem qbilna fuq ċertu goals li nixtiequ li huwa inqas sofferenza. Eżempju, ekku. Imma l tara kemm din hija local kemm hija xi ħaġa tagħna anke bħala speċi u bħala fejedin. Issa jekk aħna minn għalina li aħna mhux eżempju ta' annimal, imma aħna l-milja tal-annimali sewa l-ġerarkija, il-hierarkija li kien għamel Aristoteli l-ewwel imma mbagħad Sant'Agustin fejn l-ewwel għax Sant'Agustin daħħal il-Platun u għandek l-ispirti Alla ovvjament on top. Mbagħad l-anġli, l-erwieħ, mbagħad aħna fin-nofs għax parti spirtu, parti ġisem, ma nafx minn fejn ġabu għall-ispirtu, ma dak argument ieħor. Naħseb il-potenzjal li naħsbu fl-astrattu. Dak huwa l-ispirtu naħseb jiena. Ekku, imma aħna inqisu ruħna bħala li għandna dual nature, parti minna hija mhix tangibbli. Ma taħsibx li għandna dual nature imma jien naħseb li għandna dual nature imma naħseb fejn jiena divergenti mbagħad mill-reliġjon hija li t-tieni parti tan-natura li mhix il-bima l-parti li hija kapaċi toħloq narrattivi li jmorru lil mill-bioloġija toħloq l-ispirtu tal-bniedem fis-sens li jekk jiena jekk għadha mmut u nkun ħallejt warajja spiex ta' il-mod li naħseb l-affarijiet li għad titfal, forsi naf kanzunetta, affarijiet li jagħmlu xi xorta ta' impatt fis-soċjetà tal-ġejjini, biex dak huwa l-ispirtu tiegħi, imma ma jfissirx li l-ispirtu tiegħi huwa konxu. Jiena naħseb jiena vera nemmen li kien hemm ħassiba
li speċa kienu frustrati bin-nies u kienu qed jippruvaw jispjegawlhom di vera nimmaġinajr. U jippruvaw jispjegawhom. French tal-arp eżempju. Jispjegawhom speċ ta' isma' bro, aħjar ma noqtlux il-ġurġin. Għalfej. Għax jekk noqtlu ġurġin ħajkun għaw jiena noqtol lilek, inti toqtol lilek, mbagħad tiġi ħija, mbagħad ħajkonna implużjoni soċjali. Mhux qed nifhem ta' ma le xorta ħa noqtol jien. Le ħanajlek isma' għax inkella mhux se jkun hawn din il-kożjoni soċjali. U l-kożjoni soċjali tfassal ma jistax ikollna negozju, mingħajr negozju ma jkollniex progress, ħajsofru aktar xorta ta' I'm not fucking bad. Alla għallek tajjeb. Ekku. Alla għallek. Mela orrejt. Naċċettawa. Possibli li ġara xi drabi. U l-kunċett tal-ispirtu. Jiena reċentament mort funeral mhux kattoliku insomma. Kien funeral vera sabiħ u għamu jitkellmu ħafna nies insomma fuq din il-persuna li mietet u kien jaħas li l-ispirtu tagħha kien fil-kamra x'inti qed tiddiskrivi persuna mingħajr ma qed hemmhekk u l-affarijiet kollha li realment ħallit warajha biex ħallili din persuna verument ħallit fija l-apprezzament for kindness, per esempio, which is a very abstract fucking concept. Imma tatili dik il-ħaġa u dik il-ħaġa jena ħantija l-tfal. L-ispirtu tagħha kompla effettivament jidwi. Ikonxa mill-fatt li kompla jidwi probabilment le. Sewa, imma l-ispirtu naħseb huwa dak għalhekk narana bħala li hemm din id-dualità, hemm il-bima u hemm il-kapaċità li naħsbu fl-astrat li noħolqu kunċetti li nistgħu ngħaddu permezz tal-arti tal-kanzunetta. Spirtu nerġa' l-istess inkun pedantiku fil-lingwa għax għalija dak huwa simboliżmu jew huwa proċess simboliku. Xorta dualità. Imma ma mhijiex dit tip ta' dualità li qed nispjegawha fejn titħoss li isma' jista' jkollok xi tip ta' awareness jew consciousness beyond ġismek. Sawa jina għalija my consciousness hija ġenerata minn ġismi, il-consciousness hija l-fjamma fuq ix-xema li meta nonfoħa ma ngħidx marreċ imkien ieħor u meta taqabbaċ fjamma oħra ma ngħidx qed tara l-fjamma li kelli hawn issa ġitaw ta' le anka jekk tiderek sawa Platun u Aristotele ma qablux fuq għad il-ħaġa fej jidħlu isu immaġina għandek projector nħobb nuża dal-eżempju jien u waħda tiġġenera l-istampa. Kif nemmen li naħseb jiġri l-affarijiet, sawa minix tekniku laqqas ma nafx ta' xjenza jekk mhux tekniċi wkoll, sawa imma mela waħda tiġġenera l-istampa u l-oħra daqs li kieku għandek l-istampa ġewwa moħbija qed tistenna li toħroġ. Sawa li allura jien meta bniedem jgħaddi minn ma nafxiex Alzheimer's, il-neurodegenerative diseases, u l-moħ jibda, fem, imajna, u kollox jimbidel il-personalità, l-identità, jinkellinanti, ġviru ma nafx kem żwieġ, snin ta' żwieġ ma nannuwi, tqum fil-ħodu twerza, tifhimx jekk ma tarafx il-minem fis-sodda ħdejk, sawa, minent, kif tħalt, fem, għamilna ħajjitna fl-imkien, u issa allura, fem, imma, allura, li ġalek issaqsi fuq affarijiet bħal again imħabba u x'nafjien, fim? Għax da kollox mill-moħħ. Issa, xi ħadd li ġej background platoniku nimmaġina li jgħidlek ruħ il-veru individwu Joey Connie kienet minn kien, fim? Qiegħda mwara imma l-ġisem ħabba l-malfunctions tiegħu qed iżomm milli r-ruħ il-persuna shines through. Fim? U għad nerġgħu niltaqgħu jew x'nu, jiena li da le. Xej minnu, I cannot, fimt, għalija il-moħ jibda jissawar bċertu mod, meta il-jigsaw puzzle kollha jkunu f'postom jistartja u t-starts projecting. Fimt kif jekk telab maħħa tibda telab mal-istampa mal-ewwel, anka b'naqra sustanzi u x'nafjiem mal-ewwel l-istampa tibda dak, kif intfit il-projector jew kissirt da mhux qed jibqa' jipproġetta mela x'kienet jinħoloq waqaf jinħoloq. Jien nispiċċa. Ma qatt ma tikkontempla l-ispirtu b'dal-mod metaforiku. B'dak il-mod metaforiku ma mhux le, ma nġi interessat daqshekk fih ngħidlek id-dritt sewwa, propju għax ġej minn nuqqas ta' twemmin li risqin lej xi ħaġa jew li għandu jiġri xi ħaġa jew fimt li għandna xi tip ta' obbligu. Le, dak l-ispirtu jeżisti biss as long as għandek observer.
Imma qatt ma kontemplajt li n-nies li kitbu l-Bibja forsi ma kunux neċessarjament, mhux kollha, ma forsi uħud minnhom ma kunux neċessarjament immotivati mit-teoloġija, imma kienu ħafna iktar immotivati minn koeżjoni soċjali. Kienu iktar sociologist, milli kienu qed jippruvaw jippontifikaw fuq Alla. U l-ispirtu ta' Alla huwa spiex ta' dan il-ftehim, din l-armonija li tgħaddi li jkun hemm fil-komunitajiet meta jkun hemm dal-ekwilibrju li wassal għal inqas sofferenza, iktar. U dik għall-inqas ittejjeb l-intenzjoni jekk irridu ngħidu hekk, imma jiena. U jaspjega tajba. Il-maċċjoni sul ħaralambos li kont naqra sewwa 5 snin ilu joħorġu version ġdida kull sena rrid nixtrih biex nibqa' up to date. Imbagħad mhux immur naqra Bronze Age book saħwa li kitbu fuq aspetti soċjali u anka l-lingwa biss jekk tħares lejn il-filosofija hija repetizzjoni. Kull ma nafx kemm il-100 sena nerġgħu ngħidu l-istess ħaġa imma bil-lingwa ta' dak iż-żmien biex tiġi naqra iktar tinftiem. Allura nerġgħu nikdbu l-Bibja hekk hemm bżonn. Imma illum mhux qed ngħidlek li l-Bibja hija preskrittiva ta'. Jien qed ngħidlek li bħalma wieħed jaqra jiena fil-Wilfred Owen jew jaqra jiena fil-Iliadi. Inti xorta tista' taqra biex tifhem minn fejn spiex ta' il-bniedem ġi biex imbagħad jibda jistudja s-soċjoloġija li għandha twassalna għal soċjetajiet iktar ekwi dawlanijiet kollha speċa. Isu il-bniedem dejjem kellu dawlanijiet, dan kien l-ewwel jew wieħed mill-ewwel modijiet speċa l-ewwel skejjel taħsib li kellhom iwassluna biex ikollna aktar kożjoni soċjali, ovvjament fih nuqqasijiet tiegħu, imma li qed nippruvaw noħolqu meta qed ngħidu speċ ta' li ammar fostna l-Ispiritu Santu hija speċa li jkun hawn din l-armonija bejn il-bnedmin li twassalna biex jimlilek ma nirx għalik, ma nobodokx, ma neħxilekx il-mara, ma nistraqlekx l-ikel u dawn l-affarijiet kollha. Nkunu nistgħu nagħmlu biex nużaw il-Bibja b'dak il-mod sewwa. Trid tieħu il-pakkett kollu biex niftehmu. U allura hemm ma nafx regoli twemmin u x'inhu li imbagħad meta bdejna narfu ċertu affarijiet, bdejna nindunaw li eżempju meta għadna isma' id-dinja ddur ma' xemx ta' mhux kontra, inqala l-panik għax kien hemm ċertu prinċipji ta' kif għandna ngħixu li aħna kienu marbutin mal-fatt li x-xemx titla' u tinżel, mhux aħna nduru magħha li qasbis kellu jkun. U hemmhekk kellu jkun hemm mument fejn jgħidu isma' we need to revisit għax hekk aħna qed nibbażaw li ma noqtlux il-xulxin fuq il-fatt li d-dinja ddur ma' x-xemx, ix-xemx iddur mad-dinja u mhux kontra. Le, man, we need a better reason biex ma noqtlux il-xulxin, femtax di klir laħata. Imma le, wistonċ li bqajna naqbdu. Nietzsche jsemmi l-problema xjenza u kristjaneżmu jew xjenza u reliġjon hija li xjenza waqqat ċertu affarijiet u aħna qbadna l-pakkett filosofiku, reliġjuż, mistiku, metafiżiku u għadna isma' le, da bullshit barra. U xjenza ma tatna xejn minn floku. Ma għaldinniex għal xiex għanna nkunu ħbieb, għal xiex mannix noqtlu l-xulġin, għal xiex femt għanna nmorru lej soċjetà iktar egalitarjena u kelma li għad, femt. Allora, memmek beda ġej il-nihilizmu, għax anka ċertu affet, jien meta ġili najt nitkellem ma xuħut li jenna, f'eżempju, ma nemminx f'ċertu traditional beliefs, femt fej jidħol afterlife, eżempju. Ma najċ memxej, għax ma nafx, dikki, ġas neħel fuq il-ma nafx. Li użgur li ħadd ma jaf, femt ġifiri laqassis, imam, whatever, femt kollha nispekulaw, kollha ngħidu tagħna, you're free li temmen whichever trid, femt, ħadd ma ħajmerik. Użuq ħammorru. Imma ikun hemm ħafna li jgħidu li għala mela xiex tgħix tajjeb. Li ovvjament l-answer huwa iż-żob. Sawa, inti tgħix tajjeb għax tibża li tmur l-infern. Li dik fi għannifisa, miex għal xiex għandek. Ma jnaħseb anke dawk in-nies bullshit ta'. Le, u ankuma stess, m'għandix dubju li daw
Fimt li jekk jiqfu jemnu fil-ġenna mhux ħajaqbdu xaw għalli kelli l-lejla tfal tagħna tax ma kelli ma nsejt noħroġ il-laħam. Fimt mill-friċ bat il-kbira x'alla jbirku sajjartu. Fimt ma nimmaġinax li jagħmlu hekk. Le, u anke biex tgħix ħażin irid ikollok ħafna drabi bajt ta' barri. Immaġina wkoll, fimt? Hekk. Ekku. Il-maġġoranza tan-nies m'għandhomx, imma l-maġġoranza tan-nies. Biex ta' m'għandhomx il-guts. U fil-fatt Nietzsche jgħidha di, Nietzsche jgħid li l-moralità hija biex taħt il-moralità wieħed ikun qed isattar ħafna drabi l-kodardja. Ma għaliex hekk ovvjament. Le, minti anke l-idea tiegħu, il-kunċett tiegħu ta' Superman u li fl-aħħar mill-aħħar ta' Zelind. U jiġi naqra simili għal ta' sart, imma Nietzsche kellu naqra idea li actually kellu xi affarijiet li għalih kienu sacred cows fil-verità. Sawa. Imma ijwa, li inti fl-aħħar mill-aħħar tażel int l-imvaluri, l-immorali tixtieq timxi magħhom għax inti tarhom jagħmlu sens. Li fl-aħħar mill-aħħar dak kienx kienet jgħid Sokrate fil-bidu minn hemm bdejna, minn hemm tlaqna. Sokrate qed jgħidlek saqsi dwar kollox, dejjem pretendi li ma tafx, għajt li ma tafx, ma niċċelebraw missier il-filosofija għax qal ma naf xejn. U minn wara jħsallum, kulħadd ħireġ blansers, isna machine gun. Ekku ma l-affarijiet. Lew. Ma hemm xi answers. Tekniċi u tanġibli iwa. Metafiżiċi le, mingħajr ma nagħmlu xi tip talib. Minnaj ma namlu xi tip ta' lib li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar dejjem hu diffiċli li tispjega is-sors minn fejn ġej. U għalhekk jien nippreferi ngħid ma nafx jew żgur mhux hekk. Meta mmur naqra kontra it-twemmin issa jekkux Platoniżmu, jekkux Kristjaniżmu mhux naf jien, mhux għax għandi għalih. Imma naħseb tant kellna relazzjoni mill-viċin. Kemm jien personalment imma wkoll naħseb anke bħala soċjetà. Li qabel ma nitbedu minnhom ma nibqgħu ħbieb. Hemm bżonn għaddu isek ħassart minn ma xi ħadd sewa Alex, ma nistax tkun ħbib mal-ewwel, l-ewwel irid tkun hemm il-purge. Għax fil-fatt meta inti tiskredita kompletament il-Platoniżmu, tkun Platonist. Fimt, u naf, kien hemm xi filosofu xi ostju li kien qal li basically Western philosophy hija footnotes għal Plato. Li huwa ġbir bniċa b'kollox, fimt, fl-aħħar mill-aħħar jew favorih jew kontrih ma tistax men ma fimt huwa persona trement. Imma given kien hemm filosofi li jiena vera ħossistja taw kontribut vera tajb anke f'ħajti. Jiġifieri pereżempju dil-kontemplazzjoni ta' Nietzsche fuq il-moralità u l-kodardja. Jien meta speċna kontemplajta u ħaddanta għamlet impatt. L-idejat ta' Hume fuq il-mod li speċna u li il-bnedmin huma ħafna iktar emotivi mill-razzjonali li spjegat li ħafna affarijiet. Il-fatt li jiena qabel ma nista' nikkontempla kif nista' nrawhem li l-nifsi fid-disciplina tar-razzjonalità l-ewwel irrid nifhem is-sors tat-tibdil emozjonali tiegħi minn fejn ġej u kif ħan innegozja l-emozzjonijiet tiegħi qabel ir-razzjonalità li tejbit li ħajti ġej b'mod qawwi ħafna ġifieri uħud mit-tweġibiet ta' dawn il-filosofi. Tajjeb li kull min semmejt kien kontra Plato. Dejjem għax qed jgħidulek in-naħa l-oħra mhux eżatt kontra, imma qed jaraw l-affarijiet naqra pjuttost differenti. Fimt, Hume li ħareġ li there's no such thing as the self, imma the self is a construct u dat nitkellmu 1700s, għad-differenza ta' Platon li qed jgħidlek the self huwa l-intellett li ġismek imut, imma l-intellett mhuwiex fiżiku, mhuwiex tangibbli. Żomm, x'mhuwiex tangibbli, mhuwiex suscettibbli għal liġijiet fiżiċi, mela il-fiżiku imutu jitmermer, l-intellett dak jibqa' jgħix. Minn hemm ġiet l-idea tal-immortali u jgħix u nerġa' nidħol ġo vessel ieħor, mela jien mhux ġismi, jiena ħsibijieti. U ġismi huwa ħabs. Imma il-fatt li qed nitkellmu fuq il-ħsibijiet ta' Platon mhux evidenza l-fatt li kellu raġun? Le, żomm jiena għalija din hija problema għalfejn imbagħad spiċċajna morna fi stat pervers. Fimt li minn hemm ma naħsibx li għandna electus tendon li ngħidu li l-intellett mhuwiex maġun jew marbut
moħħ fiżiku. U produzzjoni tiegħu, però mbagħad jista' biex niftehmu jista' jkun hemm eżodu mill-moħħ li jibqa' jidwi f'ħafna mħuħ oħrajn. Platon temmen jew ma temmenx fl-aħħar mill-aħħar huwa raġuni, parti mir-raġuni għall-inqas għax again kont se nkun linjar. Parti mir-raġuni għalfej ma nistgħux nieħdu r-ruħ fejn tidħol diskussjoni fejn hemm l-abort. Eżempju, femt, Platon huwa parti mis-sentiment li inti kif kellek il-fusion li saret tal-gametes, pum daħlet ruħ, tmissix. X'daħal, fuq xi qed nitkellmu eżatt. Sewwa. X'inhi? Issa ovvjament ħajdu ma di mhix tanġibli r-ruħ. Biex ma nkunux platonistiċi, x'inkunu? Dik hija kelma platoniċi. Le, platoniċi jekk ingħadek bro inħobbok, platoniku no. U kieku nibqgħu on the intellectual level. Le, ma biex ikunu iktar idiosinkratiċi. Sewa, biex ma nkunux daqshekk binarji. X'inhu? Għaxat l jew trid toħodha x'imkien ieħor, aħna platoniċi għax we bond fuq l-livell intellettwali mhux fuq livell fiżiku. Dik hi platoniku, fehmtax Platon ma setax għal fiżiku, seta għall-intellett. Il-fiżiku illużjoni gidba torbox qalbek miegħu jgħaddi, l-intellett huwa etern. Li aħna jaf jispiċċa dal-podcast immutu kollox u aħna niltaqgħu x'imkien u l-intelletti tagħna xorta jibqgħu għaddejjin biha. Biex ma nkunux daqshekk 1-0. Sewa. Nistgħu jiena għalija minn hemmhekk xorta tista' titnissel xi tip ta' ħsieb li huwa korrett li fis-sens li l-ġisem imut. Sewa, dik speċa dak huwa fatt u spiċċa kollox. Imma dak li produċa moħħok sewa hemm il-possibilità li jkompli jidwi għal ħafna ġenerazzjonijiet. Fil-fatt, l-affarijiet li produċew moħħ Platuni għadna llum. Eluf ta' snin wara għadna tkellmu dwarhom. Issa, il-parti imma ġifieri hemm biċċa raġun f'dak li qed jgħid Platuni, speċa il-kontemplazzjoni tiegħu mhijiex kompletament korretta għax kif qed tgħid speċa dak li ħareq speċa hemm parti li hija l-len mill-fiżiku ta' Platon li hija metafizika li tibqa' speċa konxament tgħix. Imma fil-verità il-moħħ jipproduċi affarijiet li mhumiex materjali li jistgħu jiddepożitaw ruhom f'imħuħ oħrajn u bekk jibqgħu jidwu tul il-ġenerazzjonijiet. Issa jien dik l-ispjegazzjoni inkun nista' naċċetta. Kieku mhux għax għandi impressjoni, għax kont ngħid kieku mhux għax naf, imma fil-verità għandi impressjoni li meta kellek jien naf xi ħadd bħal Hegel li tkellem fuq il-human spirit u l-istess fuq iż-zeitgeist u kollox. L-istorja turina li ma morniex għal dan metaforiku, dan lingwistiku, dan kif qed nippruvaw nifmu x'il-lostra qed jiġri, imma minn flok intuża bħala ekku ma l-affarijiet jekk mhux qed tagħmel hekk qiegħed ħażin barra. Imma għax tul iż-żminijiet konna ħafna iktar stupidi u biż-żmien insiru dejjem inqas stupidi. Ma naħsibx. Mhux hekk ma 3000 sena ilu tfaqqa berqa u ngħidu illalla kemm hu nkazzat miegħi alla illum il-ġurnata qed ngħidu mhux alla nkazzat da li ġara spex ta' kien hemm dal-fenomenu tat-temp u ġara u spex u aktar ma jmur aktar qed nifhmu li isma' l-idea li dak li qal John baqa' jidwi spex ta' tul iż-żminijiet huwa spex ta' spiritu ma mhuwiex spiritu fis-sens ta' kuxjenza u li jaf li għadu għaw John u li spiex ta' rinkarnazzjoni ta' John u daw l-oċċati kollha. Imma daw l-affarijiet għadhom żomma jgħu jimbiss ma daw l-affarijiet għadhom reali ħafna le. Huma ħafna inqas reali għal l-idea tal-ħajja wara l-mewt u daw l-affarijiet. Għettajt u mux reali. U li actually we're moving away minn daw. Jena l-bira konna għedin. Mux bħala soċieta Maltija biz, bħala speċi in ġenerali. Il-bira kont qiegħed mistiden taħdida fuq il-qada taż-żgħażagħ Maltin. Insomma, l-Free Hour għamlu dan il-symposium jismu Future Hour, insomma, u kont hemmhekk u kont qed nitħaddet dwar jekk ħsara li għamilna hijiex reparabbli jew le, insomma. Insomma, il-punt huwa li parti mis-sondaġġ wera li huma biss 30% u xi 30% xaġek issa ntellaw is-sondaġġ ngħidu l-żekki batulna. Huma biss xi 30% li għadhom b'xi mod jemmnu fir-reliġjon.
Naħseb għandi echo chamber jirbombja. Jien naħseb li, tant Ma tinsix, lies and statistics. Le, jiena naħseb li inti tant inti ta' intratteniment li hemm ħafna nies madwarek u jgħidlek li hemm Ġesu jeżisti ta' go. John, imma 30% jemnu fir-reliġjon jew jemnu f'xi tip ta' Alla. X'im differenza? U iktar problematika. Maħx, nistaw ntellaħ ximkien da sondaċ jeżisti ta' U batul tal-free hour issa. ċempel li l-zek. Random sija free. U xaħat jibatulek. Fuq din tikraġun ta' kollox, fak. Tara l-umanità mbagħad kif taħdem. Dik tal-emozjoni oġbitni, u li maħniex loġiċi, dak kien xokk ieħor eżempju laħat f'ħajti. Però aħna wkoll razzjonali. Jiena li interessani ħafna u nixtieq nikteb iktar dwarha. Biex hawn relazzjoni u bej l-emozzjonijiet u l-ħsibiet. Speċa jiena meta naħseb l-ikbar breakthrough li qatt għamilt fir-relazzjoni tiegħi ma' moħħi kienet meta speċ ta' artikolajta li għan nifsi il-katina ta' Erġajna. x'inhuwa. Intu moħħok, dualizmu, platoniku. Fimt, intu separat, le, int. Memx int u moħħok, int, full stop. Jien u. Toħloq l-idea li int u għed reagġiċu ma moħħok, għax jektar functional b'dak il-mod. B'ximod, moħħi b'ximod. Jien u moħħi nasabex. Ma mandiġ. Ma kemm jgħat fina ġifiri. Li moħħi beda jservini aħjar tajjeb. Jimiex interament moħħi. Muxek, jiena saqajja, jiena ideja, jiena fil-fat, inti meta tħossi dwejja fl-istonku. Mela. Interpretajtek mutiju. Soddisfat jek najlek li moħħi beda jaqdini aħjar. Artikola li nifsu. Din is-sekwenza ta' din il-katina ta' bej dak li jiġri fid-dinja li mbagħad minn dak li nara li jiena jiġri fid-dinja tiskatta emozzjoni. Jiena ninterpreta dak li qed jiġri fid-dinja qabel ma ninterpreta b'mod razzjonali. Jiena nħoss xi ħaġa, toġobni ma toġobniex qabad id-dwejq, qabad il-ferħ, eċetera, eċetera. Minn dik l-emozzjoni minn hemmhekk jinbet ħsieb ta' kif jiena proċessa jew kif jiena fejn jiena għandi nikkategorizza jew xi tip ta' ġudizzju razzjonali. Minn dak il-ġudizzju razzjonali mbagħad joħroġ l-imġiba tiegħi bħala konsegwenza ta' dik l-analiżi. Minn dik l-imġiba jiena mbagħad ninteraġixxi mad-dinja. Mbagħad once nerġa' ninteraġixxi mad-dinja, id-dinja tirreaġixxi lura u jerġa' jibda l-proċess mill-bidu. Bażikament jiena ħajjetna naddu għek. Dik forsi dik hija l-mit ta' Sisyphus fil-psika tiegħi. Demet jirrepeti. U l-darba jena speċa rafta din il-konsegwenza u li bejn kull minna stepping stone u oħra hemm speċa dan il-spazju liminali. L-għan tiegħi fil-parti mill-midġja tal-meditazzjoni tiegħi huwa li dejjem intawwa l-spazju liminali bejn għadba oħra. Għax mbagħad inti rnexxielek tiġi ħafna iktar f'kontroll f'ħajtek u jkollok ħajja aħjar. Issa, bdejt naqbel miegħek sakemm bdejt tpinġi. Undu ngħid li again terġa' tpinġi A leads to B leads to C leads to D, m'intix qed tassumi li at any stage hemm ħafna fatturi oħra li qed jibbombardjawk u qed jaffettwaw the next thing. Sawa issa li jiġri hija di. Li inti saqsini kif, jien ma nafx wieġbek, u allura int ħad tiġġenera sense of being correct. Sawa, jew inkelata ngħid il-liba ma fejn dal-podcast. Għax l-istess bħaxjenza jien m'għandix nofri minn flok, u għandi ħabib insellimlu minn hawnhekk jaf minnu, sawa li għandu dit-tendenza li ifittex answer li kif ngħidlu ma nafx, allura mmorru għal di, fimt? Għanna bżon persuna biex jaħdmilna, isma' ma tantx qed jogħġobni. Nafu bieħor? Le, ma forsi, allura la ma nafux mod ieħor. M'hemmx allura għalfejn ngħidu mela di taqdina ijwa. Sewa,
semmek eħe. Imma jekk qed nieħdu qed nidħlu fuq jekk hux hekk actually qed jiġri, sewa jien ma nafx għax jien kull ma naf huwa li il-proċess li inti tgħaddi minnu inti bħala bniedem espressiv qed tispjegah b'dan il-mod. Imma ma jfissirx la li jekk actually qed jiġri. Allura il-fatt li jiena di la darba kontemplajta ħajti marret aħjar skont il-metrika tiegħi li hija inqas uġieħ u iktar suċċess emotiv ngħidulu. Dik ma tagħmelx dil ħaġa reali. La darba twassalni, la darba din hija biċċa għodda li qed twassalni fejn irrid immur. U kważi Hija korrelata. Biex apparti li hija korrelarja. Correlation is not causation. Ma apparti li hija korrelarja. Mhix ukoll biċċa għodda li qed taqdi l-ħtiġijiet tagħha fatwalment. Konsajdlek ejwa sakemm li fatwalment, x'jiġifieri fatwalment? Ġifieri Attualment, I would say. Le, fatwalment, għax jien għandi lan xtaqt nilħu u dak li wasalni għall-lan kienet il-biċċa għodda. Ejju, ma dik kif differenti minn. Din diet tatni soluzzjoni blu għandi bewla talla. Le, ma xintemmenek, Inta għandek bżon vista? Le, ma nistan mattar naqqa għajja u jekun il-ħawħa, eżempju, nerġa. Tikolli xwaħdek. Mawra salħadnu ta' Derek mux transazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, tlaqna, rolling, and go, mela. Biex forsi nibqaw fuq il-tema ta' Kamu, suicidju, eccetera. Biex li interessaħ Kamu, l-iktar parti li t-interessaħ Kamu fil-mit ta' Sisyphus. Ibda biex, forsi aħjar nispiegaw il-mit ta' Sisyphus. Xinu? Speċa il-mit oriġinal ta' Sisyphus hija storja ħrafa Griega. Ejwa, Greek mythology, kellek darre li fil-verità minkejja li fl-istorja ta' Kamu anka f'popular culture huwa meqjus bħala eroj imma kien demel minn dawk il-kbar fil-verità sewa. U kien trickster, għamna tantu hekk li dan meta miet induna li ħajmut ftit qabel ma miet għafża l-mara biex ma titfnux sawa u dik kienet il-bidu ta' laploba biex jitnejek blallat biex niftehmu. Il-mara ma mlitx ir-riti funebri li suppostu x'nafjen, Sisyphus spiċċa fl-underworld u tkellem ma min kellu jitkellem għax mhux kemm taf imma l-min taf u qallhom tipossa jinsew hekk re u x'nafjen wara l-mara telqitni fim tal-eġġi smijem jitmermer barra u x'nafjen u hekk. Jappermettu li mmur kemm inwiddiba sawa, kemm intija ħasla u nerġa' niġi, żgur niġi promiss sawa. Tawħ il-permess u ma reġax ġilur ovvjament, għaz il-mara ġas qabad tal-aqlem ma rigawdim somma u jistri reġat jgħix. U batulu il-mewt l-istorja tkompli ġifiri u rnexxilu jitrikja, jqarraq bil-mewt ukoll il-Grim Reaper jew minnu insomma jew minn kien uħoloq panik kbira x'imbagħad ħadd ma beda jmut. Sawax il-mewt kienet indisposta. Ħadd ma beda jmut, daw l-allat qalu isma' da minn għalih li bravo ħafna x'na qafani wkoll. Irridu ntuħ l-ikbar kastik li qattajna sewa u l-lar kastik li setaw jimmaġinaw kien futile labor. Xogħol għal xejn. Sewa, allura batu l-ewwel l-Ermis jew Merkir jew minnhom insomma qabdu mill-Kotston u niżlu lura l-infern, sab blata tistennih, biex ħanamel biha. Trid ittellaħħem fuq. U mbagħad għax il-bniedem hardwired li jfittex skop. Xejn u mbagħad terġa' taqalek, u erġa' tellaħħa. Imma xi skop? Xejn kif għaddej. Sa meta? Għal dejjem. Idoqlok li żviljarin tqum tmur ix-xogħol, tagħmel għandek tagħmel, terġa' tmur id-dar, tara naqra l-bonolis kienu jgħidulna qabel fimt.
Mbagħad tagħmel naqra hobby jew xi ħaġa jien naf tfittex tmur terġa' torqod u l-għada xogħol. Tagħmel ħajtek kollha hekk u mbagħad tmut u spiċċa kollox. U inti tgħid immal xiex qatt nagħmel naqra da kollu li qed nagħmel. X'ma toħloqx skopijiet u stejjer u affarijiet li jżommuk immotivat biex tibqa' għaddej. Issa daw tista' toħloqhom konxjament sewwa inti għax tixtieq tibqa' u tixtieq tkompli sewwa għax il-ħajja meravilja fiha nnifisha sewwa. Ma di tasis fuq tinstema bħala ħajja li id-divorzja tal-kollox mill-isbuħija u l-fer. Hija tbatija biss. U Kamu juża kultant naħseb. Sekonda, qabel ma naddu għal Kamu. Meta kitbuha l-Grigi, kitbuha bħala metafora għal kundizzjoni umana, jew kienet biex qed nipprova ninterpreta wisq. Le, ma nafx. Ma nafux. Might as well be, ma Kamu użajek nimmaġina kieku kienu kien hemm kittiba oħrajn qabel li saħqu fuq dal-punt fuq l-inutilità sewwa tal-ħajja. Then again, jekk kollha biex ma ngħidux tipos mal-Platonu hekk taqlalu Kamu. Kamu maqdru naqra fuq il-ħaġa li hija naqra simplifikazzjoni żejjed, jiġifieri jekk il-ħajja tirreduċiha biss għal task li gerbi bġebla u mbagħad niżlet. Aħna tul il-ħajja minkejja għandek ħafna repetizzjoni u ħafna tqanżieħ u ħafna minn dawn l-affarijiet, imma jkun hemm spunti in between. Fem daqat ma qalulna jekk Sisyphus kien niżel l-isfel u ħażiffa li ma kienx hemm qabel u jgħid l-ostra u naqażiffa llum. Fimt u dik kienet diġà biżejjed biex ittieħ naqas punt. Sewwa aħna l-ħajja ħafna iktar komplikata fl-industrija kieku jgħidula l-istromen fallacy li inti jsek tibni pupu tat-tiben. Sawax jekk għandi noħodha ma' John Mallija, naħseb ħer noħodha ma' John Mallija verżjoni tat-tiben milli l-veru sewwa, nibni argument li faċli inkisru biex imbagħad ngħid qed tara, allura anke l-ħajja. Imma fil-verità Kamu kien qed jagħmilha iktar itqal għalih għax jekk taqabbel il-ħajja ma' it-tella ġebla. Għal xejn u terġa' toqgħod tinżed batija għal xejn. Sewwa, allura x'jiġri? U basically jagħti soluzzjoni ma mhix eżatt soluzzjoni. Sewwa li ħanidħlu għalija u ħanħallu cliffhanger. Le, tajjeb. Ġifieri jekk kien hemm min qed jikkontempla moħħkom hawn sewwa. Kamu basically jgħid li one l-istruggle fiha nnifisha, issa ma nafx kienx residual Christianity dan ma nafx x'inhu, ma l-istruggle fiha nnifisha diġà hija biżejjed biex timla l-qalb tal-bniedem. Ġifieri inti iċ-challenge x'inhu diġà. Imma nistaw forsi nistrapolaw naqra iktar minn hekk hija l-fatt li l-kastik huwa kastik biss jekk Kamu jaċċetta li kastik. Jekk at any moment fl-assurdità tas-sitwazzjoni sewwa il-ġebla jara bħala trofi għax iktar moħrax il-kastik iktar ifisser li l-Alla ħassewha rebħilhom. Fehmtna jekk bihom ara x'għamel bihom. Allura it-tir jitlaq Sisyphus fehm jiċċelebra jibdaw jirembel ikanta. U jekk l-Alla ma daħlulu xawġew, allura ma mhux ikkastigat. Allura, femt, diġrat naqra fl-istorja li taf kif ikollok bniedem li ma ta' jiċċappas ma' xi ħaġa li suppost shameful għax dik il-persuna jkollha mindset jew għax għandha ċertu jnaf personalità jew karizma, actually taffetwa kontra. Persuna tmur il-ħabs u f'sajt wieħed il-ħabs jiġi su santwarju flok. Femt tajti ara femt shameful aw kalunja mar il-ħabs, femt le kontra tkun shameful minn tefaw għax insomma u dik kien naċċelija il-Myth of Sisyphus. Li basically trid toħloq skop, trid tara li jkollok skop tara x'jgħinek biex tibqa' sejjer inkella vera m'għandek għal xiex tagħmel xej. Għastejx minn hemm talaq fil-bidu, fem taqqas għandek għal xiex taċċetta li jint ħaj, ftakar li ħajtek accidentali. Int ma tlabx li tgħix inti ġejt, sewwa, riżultat. Ġifieri qas bdik dak huwa rigal li m'għandekx għal xiex taċċetta qed jgħid kemm huja ħarxa, ġifieri, immens. U jispjega kif li tifhem lilek innifsek, tifhem id-dinja, tifhem x'inhu xiex li parti mill-konverzazzjoni tagħna kienet hemmhekk, da kollu jiġi wara. L-ewwel trid titlaq minn isma', trid tgħix. Sewwa. Issa dak l-answer aħna noħduha for granted li huwa. U skont Kamu is-somma li wieħed irid jagħmel biex jasal għal dik it-tweġiba x'inhi? Le, you must throw yourself at it pretty much. Għalhekk m'hemmx raġuni jew loġika jew anything għalfejn inti għandek tgħix. Pjuttost reliġjuża risposta.
Ekku. U ma tħoss nuqqas fija dik it-tweġiba la darba spiex ta' la darba. Żgur li nħoss u jimmanifesta ruħu f'ħajti f'ħafna aspetti meta niġi biex nagħmel deċiżjoni. U qiegħed il-problema tiegħek kamu li speċa dan il-ħsieb huwa ta' fidi. Le, kieku l-problema tiegħi b'kamu tkun il-fatt li issa għandna ċans hija l-ewwel għadna l xi ħadd barra fuq il-mobile u issa. Taħti ordak mhux jgħid. Terġa' sorry. Qed nikdeb kompli. Okay. Qed jgħid bil-ħaq. Imma, le, Ma fuq dil-ħaġa. Kamu ġast ikompli reassuring li ma nafux li fl-aħħar mill-aħħar. Imma u jgħidlek li għandek titfa' biex fl-aħħar mill-aħħar biex għalli nifhem f'kamu u li jgħidlek li l-ħajja tajjeb li tgħixha u tajjeb li titfa' ma tistax tasal li b'mod razzjonali u ma jagħmilx dil-ħaġa u jgħid li isma' fl-aħħar mill-aħħar l-istruggle u challenge u l-ħajja kif inhi minkejja li inti toqgħod teqret u tgħid għalfejn għandi ngħix. Hemmhekk ċili tgħaddiha. Irid ikollok the right mindset, trid tagħmel affarijiet b'ċertu mod, trid tifhimhom b'ċertu mod, imma le fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx an objective answer kif neqret mill-bidu li din hija l-verità u allura din ir-raġuni għal xiex għandek tgħix jew din li twaslek. Le, da m'hemm xejn minn da. Fil-fatt, isma' ngħidu tajjeb ukoll ngħidu li l-eżistenzjalisti kemm hu l-ewwel wieħed mill-fost oħrajn mill-filosofiċi akademiċi jew dawn li huma klassiċi qas huma meqjusin bħala philosophers tibda biex. Sewwa li jiena li l-filosofija bdiet magħhom. Nistgħu naħarqu ta' qabel. Minn jum lura. Ħafna minnhom minn din il-klassi ta' filosofi ta' il-postmodernisti kien ħafna minnhom li lejt minn ta' ħajjithom reġgħu daru għall-Kristjaneżmu. U jkollok ukoll u dik hija meqjusa bħala Lim kienu dawk? Ma nafx blammen. Start nani Tradituri. Nkellmek 50 sena oħra. Possibilment isma' u nafna mela imma xorta ma jfissirx. Saqwa li għandu jfisser għax naqra twila biex nispjega. Imma jekk eżempju jien, saqwa li il-najt li jisma' il-pakket Kristjan ma jolqotnix u xnaf jien, imma mbagħad inkun fuq aeroplan li jieħu xi pocket naqra iktar mis-soltu u naqbad nitlob eżempju ma jgħidux tara għax jien m'iniex awtorità ta' xem jew m'hemmx, hemmhekk turi li jien il-mekkaniżmu reliġjuż għadni ma neħħejtux. Minnu meta ma kontx naf ma xiex ħanaqbad. M'hemmhekk qbad u jkun studju interessanti antropoloġiku, eżempju Platun, jew l-Bibja, nieħu gost naqruhom insir naf dwarhom għax juruni fuq kif jaħseb il-moħħ tal-bniedem, x'tendenzi għandna, x'inhuma x-xewqat tagħna, ix-xewqat issa jekkux fama, jekkux imma xi tip ta' mortalità noħolmu biha, sawa u bil-fors u għax aħna mela annimali u tajna fġu fit-tajn ġadna, ma mbagħad kapaċi nikkontemplaw bħal l-allat. Sawa għalhekk ħalqnihom kif ħalqnihom. Ħana nkun ċert li fimtek sew. Ġifieri kemm hu jgħid li l-ħajja fl-aħħar mill-aħħar hija worth it. Kollox ikkonsidrat. Again, mhux hi worth it. Tista' tkun worth it, tista' tesperjenza il-ħajja hi. La worth it taqqas mhix worth it, la tajjeb qas ħażin dak lingwaġġ moralistiku li jiġi minn qabel. Life simply is. Meta tnamlu morali, we're passing judgment u mhux qed niddeskrivu lilha, qed niddeskrivu lilna. Imma is life worth living? Kamu xejn fuq hekk. Issa, kamu jgħid li n-unika mod kif il-ħajja tiġi worth living hija li inti you love the struggle, you enjoy the struggle. Basically. Sawa, l-istess kif Nietzsche ftit qabel jgħidlek amor fati li inti you love your fate. Taċċetta li hekki. Però ma kienx fis-sens u ma kienx xi bniedem li speċta ħajtu kienet tirrivolvi madwar il-konċett ta' sagrifiċċju kamu għaxejn speċa. Allora kif qed jasal kien faċli li jgħidha love your struggle, ma nimmaġinax li jkun hemm xi ħadd femt li kif għadna l-ewwel għaddej minn żmien ħażin f'ħajtu incredibly u tgħidlu isma' ta' din biex niftehmu l-eżistenzjalisti għandhom naqra crossovers mal-istoiċi li mhux bil-fors
Eżatt, fimt, ġifieri nkunu qed nagħmlu dis-service jekk ngħid l-eżistenzjalisti jisom l-istoiċi moderni. L-istoiċi kienu r-Rumani biex niftehmu. Imma Mill-Greċja li jibdew daw. Greco-Roman culture, imma stoiċi magħrufa huma bħal Marcus Aurelius li kien l-imperatur, li daw kollha jgħidulek mhux x'inhu imma kif tirreaġixxi. Da sentimenti għad simili fl-eżistenzjaliżmu, imma L-interpretazzjoni. l-istoiċi li jmorru naqra x'imkien naqra iktar hardcore, forsi saqwa li jgħidu leħe, tista' tkun ġustifikata tagħmel suicidju, anzi it might be the rational thing li jkun hemm bniedem li actually mhix impoġġija daqshekk hekk, ma dajla l-isma' inti kif għadek ma kkonsidrajx is-suwiċidju eżempju. Fimt? Għax it's an option just like all the other options. Fimt mixi, imbagħad tiġi minn ċertu value system li inti tajt li eżempju l-mewt ħażina akkosta kollox. Eżempju, imma l-istoiċi kienu qed jaċċettaw li la int xorta ħatmut. La din ma tistax tevita u xorta mhix ilem. Ma l-isma' iż-żmien bej issa u l-mewt irid ikun worth it. Taħseb li Sisyphus l-esejd il-mit ta' Sisyphus jista' jkun kien dokument ukoll ftit propagandist fil-kuntest storiku li inkiteb. U nkiteb fil-42 li jidirli. Issa ta' fiktar minn ġusek. Jidirli fil-42 kiteb għadik l-esej. U qed ngħidu 42 Camus kien qiegħed Pariġi waqt li kien hemm l-invażjoni tan-Nazisti. Ġifieri u kien kittib ta' xi gazzetta le, u kien editor in chief ta' Le Combat jew xi ħaġa hekk minn għalija. Isma' Hekk idirli. Published in French in 1942. So, u kien xi editor xi ħaġa hekk. Ġifieri jista' jkun li dak li kien qed jikteb fis-sens għax tista' timmaġna u x'qed jara barra mit-tiegħu qed jara il-niesu ġarbu il-jasar u speċa id-batija tal-invażur. U speċa il-mit ta' Sisyphus jista' jkun ħafna rallying cry, speċa withstand. Ekku, And if you withstand, they think they can put a boulder in front of you and cause you suffering, but really it's how you interpret it and that's how you win. Might as well be, għax l-aħħar mill-aħħar hemm conscious effort u kif jalaq biha il-frażi ċelebri, one must imagine Sisyphus happy. Dik il-must. Femt must, għalfej must, għax jekk mhux ħanimmaġinawh kuntent, jekk ħanajdu imma kif se tattaddilu mill-garigori ta' moħħu li joqgħod itella blata kuljum għal xejn. Femt li b'xi mod ħatamlu kuntent. Jekk ma naslux għaliha, allura ħanaqtaw qalbna aħna wkoll. Femt ġifier kemm qed jgħidlek li b'xi mod, femt Qed nipprova tara kif tara. ħajkun hemm X'wassal fejn ħatajt eħeta għal dir raġuni Għax meta tħares li l-lifestyle tiegħu ma tantx fiha sofferenza, fis-sens li u kien vera t-tip ta' bniedem li il-pjaċiri, l-esperjenza sensuali ta' dak li fisser tkun bniedem, is-sess, l-ikel, l-sport, il-bies, l-status, il-kafe, dawn l-affarijiet u ħajtu hekk kienet. U bad kollu l-wiċċ jgħidlek isma' jekk qed bagħti tinkwitax, speċ ta' fl-aħħar mill-aħħar kull ma tittamel, tinterpreta dik il-batija bħala xi ħaġa tajba, ċesterġa bad dik il-ġebla, bro. Isu hemm naqa' ipokrezija, speċa issa ta' naħseb dwar fuq issa jkun sejjer fuq digressjoni li m'għandha xejn x'taqsam mal sejjer tajjeb, imma bdejt naqra minn quddiem naħseb. Jien dejjem hekk naħdem. Trid tmur naqra iktar lura. Naqbel għandu mbagħad imur blura. Li jekk sejjer minn puntatlu eżistenzjalist, il-lifestyle tiegħu li ma nafx għandi idea ma minix daqshekk mitħla tiegħu. Jew kien magħruf li kien party goer. Iva, manka pjuttost l-eżistenzjalisti huma meqjusin hekk, imma mhux fiċ-ċirku ta' eżistenzjalisti. Għax huwa bil-value judgment ta' minn from outside looking in li jidher dat tip għax tinsiex jekk inti tajt dan mhux ħajsetilja eżempju. Fajtu, eksew ma s-setilja għadt eżempju. Sawa, tinsiex li il-fat li t-setilja bħala goal fil-ħajja, dak ġej minn value system li l-eżistenzjalist mux qasbissandu. Femt, x t-setilja, għal xiex, fiex.
Ma ġifiri li għetnajt huwa li distrazzjonijiet, tipo Sisyphus m'għandux distrazzjonijiet. Sisyphus għandu ġebla u spiċċa. Ma jgħafx jisma la safar, ma memx kopja lesbika bil-bikini jogging ħdejħ u sakkemm qed itella l-ġebla tal-inqas tal-għallu ftit it-testosteron ħajem bottana biex jurjon kammu seksi. Ma speċa xej ma għandu minna. Sisyphus għandu u l-ġebla l-muntanja repeat. Fil-waqt li kamu għandu l-affarijiet kollha li jagħtu pjaċir il-bniedem. Ejwa, manka dawk diffiċli. F'aħħar mill-aħħar jekk ġej. Għax huma efemerali. Għax u jekk ma jemminx fihom. Iġifieri da eżempju. Ma jemminx fih. Ma da qed jikteb. Sawa u qed jippubblika. U qed jieħu l-status li hu kittib tajjeb. Eżempju. Issa da jaf bħala eżistenzjalist li di m'għandix valur fil-verità. Il-valur hu only within context għax hemm xadini bħalu u bħali sewa li iħobbu l-letteratura u within dak is-circle din tfisser xi ħaġa. In the grand scheme of things li bħal eżistenzjalist ma tneħħi qatt minn quddiem għajnejk the grand scheme of things, fim da ma jfisser xejn. Sewa. Imma ifisser għalih. U x'ifisser hekk? U jfisser li hu jekk kiteb da ifisser status. Imma l-status ma jfissirx. Ma jfissir. Jiġi xi ħaġa jfisser fixa la darba ta' skop biex ipoġġi bil-qiegħda u jikteb essej wara essej wara essej. Qed nittamaw. Kien hemm xi ħaġa li timmotivah biex jagħmilha, u dik il-ħaġa li motivah biex jagħmilha one probabbli forsi għandu ħafna forsi għandu daw il-ħsibiet f'moħħu li jekk ma joħroġhomx daħ jiġġennen, possibbli. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Ma jispeċa ix-xettiku fija qed iħoss. Li one jista' jkun li da Sisyphus kien dokument propagandist. Ma possibbli. Speċjalment meta tqisu fil-kuntest storiku. U tu li, alright, esistenzjalist, m'hemmx valuri, imma speċa kultant inħoss. M'hemmx valuri intrinsiċi. M'hemmx valuri intrinsiċi li tista' toħloqhom inti, fis-sens jiena rajt uħud minn notebooks ta' kamu fejn jgħid għandu waħda find meaning, distinguish between sadness and melancholy, walk in the park, xi ħaġa, see if you can pull it up. Ġifieri mhuwiex kontra l-ħsieb li ikollok, simniha, find meaning or don't find meaning, le mux di, xaġa walk in the park. So, mux importanti, ma fil-sens li mux kontra l-idea li wieħed isib l-iskopijiet meaning fil-ħajja. Ġifieri jisu b'daw l-essays, mux jisu b'daw l-essays, żgur kien qiegħed iżid l-status tiegħu fil-ġerarkija tal-ħassieba u artisti, eċċetera, ta' Pariġi ta' dak iż-żmien li għalih kienet a value system, the best value system, because he chose it, and it wasn't imposed. Ek naħsbu, sewa, imma fl-axar mill-axar, qed naqblu fuq dil-ħaġa, ta' m'hemmx nżid, imma il-valur ħolqu u trid issostnih li dik li diffiċli, għax inti meta jekk at some point jinnaf jiġi xintop, jew hekk tfakkar lilek innifsek tgħid, isma', why am I doing this again? Fim tal-fej, jekk il-bniedem jemmen li għaxek suppost, jew għaxek għandu jiġri, jew għax huwa l-obbligu, sawa, jew għax domma la vidi, hija eħfef għax titfi u tajt nibqa' żejjer. Jekk jirnexxilek issib skop u tajt isma' għax tittini gost, jew nkella ġdita ti gost il-xi ħadd u jien meta nara nies oħra jifirħu nieħu gostien, ixini, allura sibt xi jaħdem għalik. Imma fi nifisha m'hemmx verità ħlief dik ta' ċirkustanza jew tal-kuntest. Ekku. U hija struggle. Il-ħin kollu trid tfakkar lilek innifsek jew tagħti lilek innifsek affarijiet li ituk skop biex ituk id-drive. Dik il-one must imagine. Issa tibda biex dik tista' staqsih fuq, għaliex.
Why should I? Li terġa' tieħdu kal-mistoqsija tal-bidu jgħidlek għax wis probabbli ħatajt mela x'ngħix nagħmel. U terġa' saqsija x'ngħix nagħmel terġa' tibda l-lupa. Allura hemmhekk tinduna li m'hemmx definite answer li actually jgħidlek xi raġuni oħra għal xi għandek tgħix, dik trid toħloqha along the way. U speċa forsi minn nuqqas ta' għarfien tal-filosofija tiegħi ta' ġifieri. Imma hemmhekk nara meta kif idaħħal il-kelma must fl-eluq ta' dik fil-konklużjoni ta' dik l-essej, hemmhekk nibda nara konverġenza bejn Camus l-esistenzjalist u l-fidi. Because must, għanda sens ta' impożizzjoni ta' leap of faith, ta' isma ma nafux imma naħsebek l-aħjar ta' għax fl-aħħar mill-aħħar trid taraf naqra x'qed jiġri. Li naħseb at this day and age given kemm nistruħu fuq xjenza u kif kollox qed nirriduċuh fimt b'ispjegazzjoni anke numerika. U hekk naħseb dan l-aqwa żmien biex nagħmlu dil ħaġa sewwa. Meta tifhem naqra għalfej li eżempju jien naf immelles il-qtates għax inislu fiha ċertu sens ta' kalma u serenità sewwa xi girfa kultant, imma jien meta għaddej minn dik l-esperjenza, nista' noħloq l-idea bħal Eġizzjani li l-qtates allura huma divini u xi ħaġa għax wara li ninteraġixxi magħhom vera nħossni ma nafx kif sewwa nħossni tajjeb. Dik tista' tkun waħda minnhom. Inkella nista' ngħid żomm. X'inhi l-connection bej il-qattus u li jien inħossni tajjeb. Naraf naqra x'qed jiġri. Ninduna naqra li għax there's a chemical that's being released u x'naf jeda. U ngħid mela jien strictly speaking, mux il-qtates, imma xitini dik il-kimika. Issa għek naffej sejri, ħanajdu ħaniġu jisna robots, ħaniġu l-Brave New World, u fej kollox huwa. Li jena li għal-problema ta' dystopian literature hija ton. Li dajem tkellimna fuq abton ikraħ. Saw dik li għamela dystopian. Full stop, Brave New World, kemm nibidlu naqra il-iklim, il-mod kif impoġġuhom, u tkun vera dinja tal-Ostja. Femt, maħna dejjem għandna dil-biża li x'issa ħanibdew nħaltu man-natura u x'nafien, sawa, imma daħan nitħon naqra f'xi ħaġa oħra. Imma jisu speċ ta' beta tajt daw l-affarijiet, nibda ngħid vera konna żbaljati li natribwixxu speċ għad-divinità ta' Hades, però da ma jeskludix. Kif kemm attribwixxejni, imma insomma. Speċa da ma jeskludix li kien hemm affarijiet li kellna raġun dwarhom. Li kien hemm affarijiet li issek inti nħarsu li value structure isu xi ħaġa li tista' tintmissek isa mibnija mill-knaten tal-Franka spiex. U inti inti titfa' spiex tal-kantun ta' serq huwa ħażin. Serq speċa il-value structure tiegħi ma jridx serq. U koll imma jaħseb li zrinċijiet huma speċa mibawta minn Alla. U inti speċa tibda tibni u bat tibda ssib li jisma' di tal-zrinċijiet di mhux Franka di ramel ta' fil-fatt. Imma ma jfissirx li għax ġieli tfajna knaten ħżiena knaten oħrajn ukoll huma ħżiena. Le, għalhekk eżempju. Jiena naħseb li hemm valuri li huma fattwalment tajbin kemm il-darba il-pedament ta' dan kollu huwa soċjetà fej kollok inqas sofferenza inutli li hija wkoll il-bażi tal-esej. U li għal-bażi wkoll tal-esej ta' Camus biex ta' meta Zeus jew minn il-Madonna kien għal kif ħan ikkastiga Helda għal ħanġalu jisafri inutilment. U aħna biex ta' bħala soċjetà dik il-ħaġa nafuha u ilna nafuha u allura l-aqwa soċjetà hija s-soċjetà li tikkawża kemm jista' jkun ftit sofferenza, inqas sofferenza nutli as little useless suffering as possible. Li ba, għajiet ftit. Imma, you catch my drift? I do catch your drift. Jien naħseb, u għek forsa ħniġu ħanaqblu neħdu bidej xulxin, u xnaf, Moment inkredibbli fl-istorja ta' Elton Grek. Gorbachev u minn kiena u f'dajsa fil-Maltemp. Imma, li għalija il-mekkanizmi li għamlu kapaċi li jkollok value system, għamlu kapaċi li jkollok twemmin li fl-axar mill-axar jibqa' żejjer.
għamluha kapaċi li inti tinnavika d-dinja b'ċertu mod. Għalija u miktar importanti minn naf imma kollha ta' kunċizzjoni li ħareġ biha ma nafx min wara li Santu Wistin għalli aħna ħżiena b'dinatura għax ġisem ruħ. Ir-ruħ tajba, il-ġisem ħażin. Maħna nitwildu f'ġisem, ma nitwildu ħżiena ta' ma fem li le men, tlifna naqrax, tlifna triq. Għax il-focus tagħna. So marriċna, le, komplinti. Le, ekku, li isma' il-mit ta' Sisyphus. Bħal aħna anka biex nispjegaw l-affarijiet, we do so through analogy. Ekku, għaw vera naqblu. Ekku, allura, u kif kollox huwa language li m'għandekx fil-verità m'għandekx problemi filosofiċi, għandek problemi lingwistiċi, għax il-lingwa hija limitata. As a phenomenon il-lingwa hija limitata, nistgħu nġibu l-bniedem l-iktar wieħed artikulat, erudit u għandu vokabularju espansiv u x'nafien, xorta fl-aħħar mill-aħħar limitat, sawa għax il-lingwa mhix assoluta, hija sistema ta' codes u meanings u x'nafien u huwa r-riżultat ta' human interaction u human invention fl-aħħar mill-aħħar. Allura hemm limit sa fejn tista' tasal. Ukoll bl-istess mod il-ħsieb hemm limit sa fejn jista' jasal. Issa aħna nibdew nitkellmu b'analoġiji u għal xi żmien daw. U anke l-inputs huma limitati tagħna. Ukoll, u aħna anka billi l-input għas-sensi ċar. L-input huma s-sensi li mbagħad biex ta' jinterpretaw id-dinja, jitlu f'moħħna nipproċessaw mbagħad irridu narbluhom u biex nesprimuhom lingwistiku, ġifieri hemm ħafna proċessi li għandhom ħafna limitazzjoni fuq. Ekku, u dejjem qed titlef ftit jew dejjem sewwa. Xejdu dik fil-latency, mhux latency, fidelity. Alright, xaħġa ta' xjenza jisu. Le, fidelity, u suppost inti ta' fiktar menni. Flodio, fidelity, aktar ma ta' drums, għandek xtonalita u ġeġa s-sabbat u suqqa morru. Jek tozza l-erba. Tajjeb, meċi. Mela, fejkonna. L-analogiji u xnafi. Issa, jien isni konxju jew aware, forsi ħabba ċirkustanza tiegħi iġini. Li ikka kmajna ma ċertu stejjer ma ċertu analogiji. Tlifna ġili fil-liġi għajdu għax toqgħod tipprova tmur mal-liġi b'mod għad-littera jew x'nafien u titlef l-ispirtu tagħha. U dak li ġara. Dak li jiġri iktar mill-li ġara, sawa għax jiġri time and again fl-istorja. Sawa, issa, meta tibqa' li nqimu l-vara flok dak li l-vara fil-verità tfisser. Ekku. U meta ma tkunx taf għalfej qed temmen li temni u għalfej qed tagħmel li qed tagħmel u x'nafien jibdew ġejjin il-perverżjonijiet. Trid isek the worship of the idol kind of concept f'Deutronomija. Grazzi tal-li għet s-segwu, qabel ma nkomplu nfakarkom li dan il-podcast huwa miġġub lilkom minn qatt ta' azjendi li jgħinu sabiex dan il-podcast ikompli jsiru għal daqstan taħna nirrakkomandaw li intom tagħmlu użu mill-prodotti u s-servizzi ta' dawk in-nies li appoġġjana. Out of self-interest, out of a certain bias, of course, my friend. Pero dawn huma l-azjendi li jiżguraw dan il-podcast ikompli jsir, dawn huma Derek Meats, il-Hungry Hippie, kif ukoll il-ħbib tal-Browns, tal-Apex Media, Vinia Capricci, kif ukoll il-Maple li faqqawna l-istudio. Bis-sourdough, għal ma jafx is-sourdough huwa tip ta' hops li għandu glycemic index vera baxx u dan huwa spiex ta' benefiċċju kbira li għax jiena nħobbu ħafna l-hops u permezz tal-low glycemic index jiżgura li one ma jħaxxinx daqstant għax ma jtikx dik l-insulin spike u two ma tħossokx ikkuppat. Grazzi Maple. Aktar minn hekk, grazzi wkoll bibtan tal-Garmin, tal-Kutriko, tal-E-Cabs, kif ukoll tal-Istretta. Cheers. Narakom minnaħa l-oħra. Nimmaġina, ma lidu li l-ħin kollu jisiru, l-ħin kollu noħolqhom, u għandek a very fine line bej ħloq xi ħaġa li qed tmexxik. Sewwa li qed ittik purpose li qed dak. U ħloq xi ħaġa li l-istess purpose spiċċa jaħrek. Eżempju, għan jieħdu persuna li
sta bene, well off da pjuttost relax fil-ħajja u tibda ġeja l-kumdita u jibdew ġejjin problemi assoċjati mal-kumdita, tibda tirtab u kemm fiżikalment imma wkoll mentalment għandha bżonn challenge, għandha bżonn xi ħaġa li terġa' tixpruna, terġa' fimt qajjima minn hemm. Issa kif li daw ma jkollhomx ovvjament qed nissimplifika ħafna, m'għandhomx problemi reali f'ħajjithom, noħolqu problema billi nieħdu wieħed minn dawn l-isport sewwa li vera m'għandix għal xiex nieħdu u noqgħod nissawwat imma ħanoqgħod nissawwat. Triathlon, Ironman, combat sport u x'inhu. Issa, dement li jien qed inqum fil-5 ta' filgħodu, ma nagħmilix ma jindużaw Inti għamilt ħabta tagħmel boxing le? Għamilt ħabta nagħmel boxing u hemm ċans nerġa' nagħmlu kienet il-COVID imma dik. Il-COVID kienet ħajja tal-ostja. Għax slowja kollox, kwita kollox, tajna ħafna. Le, waqt il-COVID, Qabel il-COVID circuit training. Ekku. Fil-COVID, le kien. Jew viċin. Le, fil-COVID, niftakarx, għax l-ewwel appuntament kellna nħassru għax il-mara kienet inkwetata għax il-mara ħafna iktar kawta u intelligenti minni. U ma konx ġejt tal-ewwel episodju. Zom, mux. Miek, mux. Għawek jew Radio High? Le, Radio High. All right, man raġa nitkellem fuq Radio High. L-ewwel darba l-tajna. Fil-COVID, insomma, vera mux importanti. Bro, fucking. L-ewwel darba li rajtni għax inkontrajtek qabel. Imma qatt ma l-tajna. Mill-udjenza u x'nafjem bħala ċelebri u x'naf. Imma fej konna. F'kemm jiena ċelebrità naħseb. U l-lustru. Ej. Ma kienx importanti probabbli. Ma le. Le, kont qed tgħid fuq xi ħadd li huwa sta bene. Oj, thank you. Oj, jokku paru mela, jekk qed nibdew nqomu fil-5 ta' filgħodu x'naf jien. U di qed iżżommna. Jiġifieri vera challenge u vera ngħidu l-iżviljarin u x'naf jien. Imma wara nħossni aħjar, qed nittakili għal ġurnata aħjar, in the long run. Imma ejja nagħmlu mod is-sitwazzjoni tiegħi tinbidel. Sewwa u jien naf inqalgħu iktar affarijiet jew problemi f'ħajti. U jien qbad nemmen li l-sport kienet jgħinni tant li ta' naqta kollox ma naqtax dak. Fem? U jaf jispiċċa dik il-ħaġa li kienet ettejni to get by, it starts burdening me. Sir il-mażra. Issir il-mażra. Ma nibdix il-laħħaq magħha. Ovvjament m'hemmx għax da mhux jisnet nilabu xi logħba, fimt? M'hemmx a planned out route ta' kif għandek tgħix u x'inhu xiex, allura il-ġudizzju u r-responsabilità dejjem hija f'idejna. Waqqaf di u waqqaf di. Fimt waqqaf it-triathlon la jemmen għax tqajjimni fil-5 ta' filgħodu, jew inwaqqaf il-whisky kull flaxija. Eżempju, dik. U qed nipprova naraf imbagħad at this day and age għandna informazzjoni kull imkien u kif lim tixtieq issib ħassib, sa darba fettilli ġast infittex alkohol wara training, eżempju, fimt pros u cons. Ovvjament imbagħad tażellim taqra u ma bdejx naqra dawk li bdew jgħidu ħafna fuq il-cons, xi pros issib. Fimt li insejt x'inhuma, naħseb riżultat tal-istess alkohol. Imma fimt, għamilna ħabta aħna nitrenjaw il-ġim tal-Mosta bl-spritzer. Għax vera jek tisker waqt li terfa l-weights, ikollok pump tal-bliħ. Ovvjament xi tkun qed tagħmel qalbek ħadd ma jaf, xi tkun qed tagħmel fwit ħadd ma jaf. Però konna nieħdu ħafna ritratti tajbin. Għall-inqas. U plus li konna nkunu qegħdin ħara taħt bench press ta' xi 100 kilo, vera. Idea tajba ħafna kienet, fenomenali. Fil-fatt xarrakt il-pjan di pettorala u hekk għandu toqba fih, narra kien hemm xi ħadd li kien iktar luċidu minni. All right. Kien tazza spritzer rura. Le, ma fil-fatt għasna fjek konx fis-sakra da kien. Naf li weġġajt ħafna insomma. Le, ibnidem li salvani kienu għed Tony, bodybuilder ta' xi 70 sena kien eksaraju, so mhux importanti. Insomma, importanti għax salva li ħajti kien se kont semmut. U se ta' jsalva biss kien hemm raġel, mela ġejna lura. Li inti ħadd għażel speċjallim triq se tieħu. Issa, għax l-ewwel forsi kont qed nitfa' naqra f'delli karaħu x'naf jien anke fejn jidħol reliġjon. Il-bnidem jista' jażel anything that works for them. Ma nafx kuxjenza soċjali tgħidlek li toqgħod attent li ma tirfisx fuq ħadd ieħor u li tiegħek doesn't stand. Sawa, imma
Nidħlu f'dal paradossi wkoll, eżempju, jekk xi ħadd huwa intolleranti. Aħna nkunu intolleranti lura. Fem, jekk aħna nemnu fit-tolleranza, ma daw Ejja, mhix faċli, sawa, li toħodni lura l-fej daqshekk jinkomdu, forsi argumenta żin, jien ġeneralment jien bniedem għażin. Għax ma nemmix li għandna xi għal-bniedem. Ma dak għax nħu impalla. Sawa. Imma ma tantx intażin fil-ħsieb. Le. Verament iġażin fil-ħsieb. Imma fil-komplament fl-affarijiet oħra pjuttost iwa. Indom naqra biex niċċaqlaq, ma nsejx konna ngħidu qabel. Qabel niċċaqlaq il-ħsieb. Ngħid ma nafx. Ninħeba taħt ma nafx sewa. U kien hemm aħna waqt li konna bulu ta' għamel xina fien u għet nparla barra fil-brej. Kien hemm wieħed saqsini u għalli wasma ma nafx. T-provdija bħala answer. Imma fl-istess ħin, eżempju, meta jgħidulek kristjanizmu, tajt li dak żgur li. Sewa, kif ma erġajna argumenta żin. Għax, u forsi bux tost ukoll, isni qed ngħid ma nafx, imma dik żgur li. U żgur li għax meta tibda dissecting u tibda tidħol fiha u tara, tibda tidħol f'ħafna dead ends li unless tuża Deus ex machina, tuża l-Alla bħala skuża biex jaqalak minna, sawa li I mean you're at the right place biex tagħmel hekk sawa, għax qed tipprova toħloq reliġjon. Sakemm ma tagħmilx hekk, jon kella just tajt isma' fidi misteru saqsix, fehmti jew hekk. You're shifting the burden of proof, bażikament. Inti qed tajt mhux kompitu tiegħi li nispjegalek għalfejn din mhux vera, ma huwa fil-kompitu tal-Kristjan li jġib li biżejjed evidenza biex li perswadini. Ekku, le, l-Kristjan kull ma jrid jagħmel jaqra l-Bibja jekk irid. Isir jafdaw, fimt il-Bibja hija terms and condition li kulħadd jafa segri u ħadd ma qara. L-aqwa argument kontra teizmu, l-Kristjanizmu x'inhu qiegħed fil-Bibja men naqra dik. Għalfejn. Għax tibda tidħol minn ġo problema minn waħda l-oħra u ssir taf kemm anke ħafna affarijiet li actually daħlu fit-twemmin mhumiex qegħdin fil-Bibja u mar-riżultat ta' San Pawl santu wistin iktar u iktar l-interpretazzjoni tiegħu ta' x'ġara. Sawa u apparti l-analogiji u l-metafori li hemm u li ħadnihom għad-litteri u hekk, fil-verità, again, meta mxejt naqra l-bot minn twemmin, il-Bibja bdiet tagħmel iktar sens. Jiena naħseb l-istess. Biex il-moment li tiddivorzja l-interazzjoni tiegħek mal-Bibja mill-fidi u tibda speċta tieħu minna il-metafora u l-poezija, speċa inti tibda tara. Speċa li hemm ċertu kunċetti, jiena dejjem mhux dejjem, imma meta bdejt speċta naħseb dan il-mod. Il-Bibja bdejt iktar nara bħala dokument li qiegħed hemm l-iskrutinju antropoloġiku tal-bniedem. Għal-bniedem, x'ħoss, x'inhu l-mistoqsijiet li dejjem kien hemm, x'inhu l-interpretazzjoni u fil-poeżija ġifieri għalija ġifieri l-idea pereżempju li bdejt ngħid l-ispirtu anke l-idea ta' Ġesu Kristu, anke l-idea ta' Alla, biex huma kollha attentati poetiċi biex jispjegaw affarijiet bħal l-eżistenza, l-koeżjoni soċjali, il-ħolqien ta' ideal li l-koll nħarsu leħ u nimmiraw leħ biex ikollna soċjetà li il-konsensus nipreferu. Ma t-tiħiċek, dak huwa kif anka jenna sal nsejjaħ ruħi Kristjan, jekk dak huwa kif qed naġixxu, Kjek ma' li għandu s-soluzzjoni kollha, ġifieri jien aktar interessani bħala dokument tal-evoluzzjoni tal-ħsieb għal kunċetti astratti u kif il-bniedem in-negozjom across history. Iktar speċa mhux bħala dokument li preskrittiv. Ma dak għandek pożizzjoni avvantaġġata biex tagħmel hekk. In hindsight. U li aħna anka edin fejedin li actually għanna naqa privileġġ li nistaw izna għanna vantage point et nara li konsidrajna ċertu affarijiet u li nistaw naraw ċertu affarijiet. Imma
Xiti għu dak il-vantage point imma tajt inti, il-kuntest storiku li ngħixu fih. Għax qed ninnutaw il-mekkaniżmu u kapaċi niddivorzjaw il-mekkaniżmu mill-istorja li nħolqod grazzi għal dal mekkaniżmu. Sewa, imma dak mhux kif tiġi malma d-dottrina jew l-katekizmu jew x'inhu. Le. U għawek il-problema tiegħek bħal ħafna nies li jħobbu naħseb jaħsmu u li speċta tinteressu mill-libertà, li speċta la darba inti ħadd imponi dogma fuq il-biċċa kbira ta' drabi ħan irrebella. Nemmen li kulħadd għandu jagħmel hekk għax int għandek tiftakar li d-domma hija xi idea ta' xi bniedem. Imma da mhux qed jippedilja bħala idea tiegħu jew tagħhom jew ta' minn fejn ħana qabis siġu lejżhom waħdi. Daw qed tiġi pediled sawa Michelanton vassalli. Jien ma nemmenx li kulħadd għandu jirribella, ġifieri jien meta bdejt ninteraġixxi mal-idea tal-ateizmu u l-loġika hekk bil-mod puerili tiegħi ta' adolescenti, speċa kont nisma' ħadd ieħor jitkellem fuq ir-reliġjon, malajr ħafna konsert sensittiv għall-idea li jisma' jiena m'għandix nisfida it-twemmin ta' dak il-bniedem għax jaf li dak it-twemmin li għandu qed iżommu fil-konfini tas-saħħa tas-sanità mentali u jekk jiena speċa nixbidlu l-ispaga u jitber fil-kollox daf daqqa waħda jista' jispiċċa mingħajr ankraċċ għal jista' jiġġennen. U forsi mhux kulħadd għandu il-kapaċità jiena niftakarni ta' xi 15-il sena kell l-ewwel kriżi eżistenzjali, ġifieri niftakarni bil-qiegħda fis-salottom taħt l-sleeping bag niekol u neħxien u ngħid ġifieri ommi kellha toħodna għand it-terapista biex nispjega u t-terapist ma kellux soluzzjoni speċjali għax hekk kont qed tgħidlu isma' da fl-aħħar mill-aħħar x'issi kan noqgħod nagħmel imur skwar noqgħod nagħmel low levels biex inġib ġob biex imbagħad immut. Bla sens. U allura naħseb peress li kont għaddejt minnhom mbagħad ma nafx kif rix minnha. Minni ma xkif xiex minna. Rexa kienet bezzani li jien nimponija fuq ħaddieħor sempliċement biex nuriħlem jiena razzjonali. Ma trid tkun both ways. Li hu jimprova jgħod speċa jipperswadi lili. L-għan, l-lin mir-reġjon u l-fat li għandhom l-evangelizzazzjoni, xie reġjonijiet u xnafin. L-lin minn da. Inti għat ma nitċalinġjax, għax ma nafx dik għax xie t-servi jew għet iżommu. Issa scaffolding li t-iżomm il-binja tal-psika tiegħu. Jien għandi l-impressjoni li kontra ma taħdimx imma. Sawa, eżempju, għala għan nisseparaw church and state li m'għandniex. U hemm nies li irridu għalli tibqa' hekk, issa forsi hija impressjoni tiegħi again l-echo chamber li semmejna qabel. Sawa, li ġast iridu li jkompli ħarru. Mhux sejjer ngħidilhom isma' jiena kredenti, ngħidilhom jiena ateju. Tispiċċa hemmhekk il-konverzazzjoni, mhux ngħidlek jiena ateju għax bro. Kif iżomm jista' jkun jitmexxu. Ma ċċallenġawk imma għalihom u bil-fors ma jistax ma jkunx hekk inkella jikrollahom kollox għalihom int ħażin. U mhux ħażin moralment inti qed żbaljat. Jiena qed żbaljat. Ma nippreferi. Le hu. So fucking what? Speċa x'differenza jagħmel li. L-ostra għandha taħares lejk li inti għad fi żball. Allura. Mentix jiena naf li żbaljat biex. Le jiena qasim ma naf li hu żbaljat. Diment li mhux se diment li il-konklużjoni li jiġbetu mill-fatt li jiena żbaljat mi se tagħmel ebda differenza f'ħajti. Diment li da mhux se jgħid dan għateju apostate jew x'il Madonna jgħidulu. Ħanaqbduh ħanoħorġuh fil-pjazza tal-Mosta u sa nsalbuh mal-Funtana. Diment li dik il-ħaġa ma tiġix li ju f'moħħu kull ma ħajjajt, ġon la jmut ħajmur għandna l-infern ta'. U di l-ħaġa speċjali tingħad bejniethom speċa inxalla. Ma tagħmel li ebda differenza, ma ebda konsekwenza li di. Ma naħsibx li fil-prattika tkun hekk, lanqas meta ltqajt magħha f'sitwazzjonijiet jien eżempju minkejja li awġejtu affarijiet fuq il-podcast u x'nafien imma għax qed nemmen ukoll l-udjenza li jsegwi dal-podcast huma cool so ma ħajġri xejn, imma jekk ikolli nkun f'qorti eżempju, mhux ħanoqgħod ngħid isma' le ta' mhux ħanbus is-salib jew x'nafi għax nibża li tippreġudika. Fimt, to be fair, nibża li niġi ġudikat minn mħallef nisrani, tibda biex għax il-value system tiegħu hija differenti u kif jinterpreta l-liġi u koll ma nafdax, full stop. Imma, minn hemm ikolli ngħaddi, bħalma hija
kera minnaħa l-oħra narajjen li l-politikanti busu s-salib u li bil-fors, femt, ovvjament għax għanna li Malta hija kattolika u xnafien fil-Kostituzzjoni, memx li naħħuha minnem. Isma, ġetal-axħa dik l-istatistika ta' zaza ħalli. Iwa, fil-fat rrit nikkommentalek fuq. Mela, most respondents were, kabbarax muħi għajaw b'konsegwenza l-ottika tijajet majna. Mela, most respondents were oriented towards Roman Catholicism and 33% of respondents stated that they practice their faith. Overall, however, attributed scores show that respondents do not believe that religion has a significant impact on their everyday lives. Family and circumstantial situations were cited by respondents as the leading factors that influence their religious opinions. Yes. Dik do not believe kollox. Bazzikament ġaħsbu ma jimportax, x'qed jiġri li jimporta. Sawa? Eġa? X'jaħsbu ma jimportax, jiġri jekk da jgħidu l-ek isma' l-ta mhix timpatta ħajti, imma xorta għandhom l-idea, eżempju, li l-ħajja hija linear. Sawa, u għek cumulative, dak ħsib nisrani jemmadek, impattat, mux ma impattat, ċaqqas biss intewer kem impattat. Femt, jekk inti d-diskors tijak għadu bċertu mod, turi li it's under your skin, naqqas biss intewer li you're impacted by it. Sawa, u laffajt jibqaw jiġru. Jekk inti eżempju għall-argument, just to bring an example, tħossok skomdu bli twaqqaf zygote eżat kif forma. Għax ħajja, trid tispjegali, fimt, għalfej il-ħajja għandha daqshekk valuroli, speċjalment ħajja umana, given jekk m'għandekx problemi bli tikol ċanga u x'nafjien li għal xi nqabbel annimal ma' bniedem qed inqabbel cognitive development. Sewa, kemmi cognitive developed il-baqra fil-ħin li tinqatel in comparison ma' ballunċelloli li għall-ewwel ġimagħtej għadna qasnafu x'ħajkun individwu wieħed jew numru ta' individwi, għax kull ċellola ġo dal-ballunċelloli jistaw ikunu bniedem in their own right. Kull ma trid tagħmel taqlaħħa minn magħha. U tħalli għaras ġifrijien għall-ewwel ġimagħtej kelli biżibilju ta' aħwa u photocopies tiegħi l-imbagħad għax sirt jien biss ma nafx daw x'sar minnhom mietu blajthom qatt ma saru ma nafx. Sewa, li ta' kemm nidħol naqra f'problemi. Sakemm minix qed sakemm ma narax li isma' ħajja bħalma tiġri fil-kastana f'mammali, sawa nistgħu niftħu affarijiet oħrajn, xi jagħmel il-bniedem u li hu. Cognitive development, sentience, kien hawn min jgħid il-qalb. Iju xi ħaġa romantika ħafna kif tibda tqabbad il-qalb. Imma nafu li mhux il-qalb hija il-ħajja, jekk taqaf qalbek qed tmut ma mitx kif jaqaf moħħok mit. Sewa, u qed jibda jkollok brain damage għal xi il-qalb mhux tippompja ossiġnu għal moħħ, nuqqas tossiġnu qed jibda shutdown bil-mod il-mod. Mela żomm, anka ħafna nies naqrax qed nimmaġina l-pitchforks u t-toroċ jinxtalu hemm barra ħabba li semmejt il-kelma bord li Malta qas diskussjoni diċenti m'għandna. Imma inqabbilha. Anka xi diskussjoni infinita jena nsiba. Infinita, ma x'qed nitilqu minn post differenti li il-basic tenets x'inhu bniedem, xiġifieri meta ngħidu ruħ, jekk temmen bruħ u hekk, qatt mu qed jiġu laid out. Sawa, id-doctors for choice. Għax għatma bil fuqom, imma. U zgur, jena li għatma jiġu laid out, għax spiċta għatmu sa jkun hemm bil, fis-sens ma nistax nimmaġna punt, għax anka fejn hemm l-abort, fejn hu legali ġifieri, m'hemmx bil bej il-Kristjani Amerikani, per eżempju. Xorta jemnu li fetu huwa bniedem u li fetu huwa bniedem u l-bioloġija tgħidilna dik. U allura meta inti ittemm il-ħajja ta' dak il-fetu qed toqtol fil-fatt bniedem u dak huwa omiċidju u m'għandux ikun. Mbagħad hemm min jgħidlek imma le il-personhood starts enough with sufficient cognitive development. Yes. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media.
Issa, ara xiex il-lingwija problema, għal xiex kon daqsek ksur is-sorm fej jidħol bdejt għajt skop u ma bdejt toġobni l-kelma skop u ħaġa oħra. Li, sa tant tinsejġ kon senajt. Fuq l-abort. Ejja nibdew biex nieħdu naqra paragun kemm jikkalmaw naqra l-imħuħ. Mal-eutanasja, li xorta ovvjament għaw in-nies divided, imma speċjalment end of life, meta provajt kollox u meta jenna b'nidem jgħat sodda li anka tajt dix ħajjaj, insibuha faċli li tajt isma titfi il-life support. Sakemm dak l-ewwel grad, it-tieni grad huwa li mhux actually titfi il-life support, imma you actively do something to bring about that. Jew injection, velenu u xinu. Sawa. Fin-nies għandna naqra problema. Imma xorta sib għandi l-impressjoni li iktar nies jaċċettaw l-eutanasja qabel jaċċettaw l-abort. Sawa, qed ngħid fin-nies għandna problema għall-annimali għadha kontra. Għall-annimali l-etika aħna naħdmu bil-kontra, jara dak il-kelb qed ħażin mejt, tħallih isofri jagħmel. Imma ħabba li anka l-lingwa Platun minn fejn ġejna mhux nidħol fiha toħraġni mill-argument, fejn jidħol il-bniedem hemm il-non si tokka, sawa issa jiġri li jritu kollu xo. Imma, fej jidħol eutanasja ħafna nies jgħidu wasal fl-axħar ma tista' tagħmel xejn, vili jew krudili li ġastajdlu issa qod stenna l-mewt bil-mod. Hekk jgħid ħażin. Aħjar ma tistax tkun ħatkun biss sakemm ġismek iċiedi u fl-axħar tmut. Illa ħaġiet tikkundannani għal di. Issa, f'każ ta' eutanasja nitkellmu fuq dejjem għax qed inqabbel ma għax abort kelma kbira enormi, qed inqabbel abort l-ewwel 2 weeks hawnhekk. Min qed jirċievi l-eutanasja jgħid fi stat ħafna iktar avvanzat u cognitively developed u aware u x'naf jien minn x'qed jiġri hemm, mela x'izomna li nissalvagwardjaw ċelloli li jaqqas biss kapaċi nidentifikawhom bħala individwijiet, bħala bniedem iwa dak il-ġinom, dak il-genes, id-DNA. Sawa, u turi ġa potenzjal bħala tool, bħala development, bħala imma. Dak il-potential qed nibda nqisu actual, jekk qed nissalvagwardja daqs li kieku diġaw. Sawa, għax xi ħadd ħajalaq 18 sena u jkun jista' jġib il-liċenzja ma jfissirx li għax għandu 7 snin, iwa ta' kwistjoni ta' żmien u jkollu 18. Mursuq. Leħu. Għasal? Il-ħagġa nemnuha u fil-fatt. Umbat nitkellem. Imma nemnuha speċa għalhekk taqbadna diqa kbira meta nisma' fuq tfal li jmutu. Għalfejn taqbadna diqa kbira milli meta nisimgħu li t-tagħlim ta' 83. Imma għax il-potenzjali hija xi ħaġa li aħna nistgħu nikkonċepuha pjuttost faċilment bħala umanità. Ekku, imma f'dak iż-żajgot qed nikkonċepixxu potenzjalità wkoll u qed inżommuha daqs li kieku diġà qiegħda hemm, eżempju xi ħaġa li turtana ħafna meta hemm f'tal-lingwa u banal immens imma baby killers. Issa jew ħanoqogħdu fimt tal-għax m'intix qed tajt fimt omiċidju jew għax jekk qed tajt baby ma allura tista' tajt adult. Fem, sakemm maħniex qed nitkellmu fuq prenatal sawa jew infantiċidju li f'dak il-każ iwa qed nitkellmu fuq. Ma fimx l-aħħar biċċa ma fimx. Għax jekk l-abort ikun kwistjoni ta' prenatal eżatt qabel ma jitwieled, jew nkella huwa infantiċidju, allura tagħmel sens li tajt killing babies. Imma jekk hu zygote. Imma fil-każ tal-eżempju li ġibtien li mhux l-unika każ ta' abort. Sewa imma mor tal-estrem l-iktar kmieni li nista' li nara assurda li xi ħadd at this stage jgħid le għax dak mhux għax bniedem, għax bioloġi nafu dak bniedem, imma dak persuna. Le men, jista' jkun persuna u kull ċellola li hemm ġo dak il-ballun li tista' tkun persuna wkoll. Fem? Il-fatt li ħriġt jien. Ġieli kontemplajt fejn tibda personhood? Ejwa. L-answer huwa li actually m'hemmx hu personhood, affarijiet li waslu għall-idea li aħna ninterpretaw bħala personhood. Ġifieri jekk issaqsi lili bħala eltina u mhux qed noħroġ fuq barra sewwa għaliex għandu jagħmel ħadd ieħor, imma kieku jkolli niġġudika, fimt fejn jidħol mewt, mhux ħanajt qtil għax qtil li jitfani xi ħaġa kera, imma the earliest, the better. Mhux biss fil-ġuf, anka fit-twelid. Ġifieri jien naf jekk kellu jiġri li xi ħaġa, aħjar naħseb li ġrat fil-bidu meta ma kontx naf x'qed jiġri u spiċċajt m'għadniex neżisti,
milli issa u iktar konxu xed jiġri, iktar konxu ta' xed nitlef, iktar konxu ta' xseta kien u ngħaddi minna. Imma naf li allura b'dal argument u anke meta noqgħod nitkellem fuq psychological development u hemm min jgħid l-isma' u anke tfal tal-lura taf kemm idumu sa 3 sa 7. Fehmtu x'nafi? Imbagħad ngħid u hemmhekk nidħol f'element ieħor u ngħid le ma naċċettax jien personalment li jsir qtil ta' 3 ta' 7 sa wieħed nitkellmu infantiċidju issa m'għandniex nitkellmu abort. Ħabba x'joħloq f'moħħna x'qed naslu li naċċettaw, tipo dak huwa lajn li nibża I'm afraid to go there. Għax anka fl-istorja ġieli kien hemm instances fej daw l-affarijiet saru, apparti li għadhom isiru b'xi mod jew ieħor sewa, u meta noqgħod nixtarru nagħmel u. Ġifieri inti tibża f'dak il-każ u dan huwa każ estrem. Tibża mill-preċedent, speċjali la darba qisnu nsiru komdi bl-immaġni tan-nies joqtlu tfal. Le, mhux għax insiru komdi jew għax inħoloq preċedenti tibda tintuża skuża tipo dak hekk għamel, imma għax propju għax ma nafx jekk di xi ħaġa li jinnaf we can take it with a pinch of salt u qatt ma kien. Jew xi ħaġa li tifakjanna moħħna biex ngħidu hekk. Bħala individwu mhux bħala speċi, bħala speċi ma nqisx għax mhijiex. There's no such thing as collective humanity, we speak about it, imma mhijiex hemm għandek gruppi ta' bnedmin hemm xerdin mad-dinja li waslu f'partijiet ta' proċessi differenti, danka fi żmien meta kellek l-Enlightenment jew Scientific Revolution, ma kienx fit-triq, ma kienx fin-nies, kienet ferb universitajiet l-ewwel hemm u aċċessibbli għal vera ftit, kienet logħba ta' ftit akademiċi u reliġjużi u sinjuruni insomma li huma involuti. The common man on the street baqa' għaddej bħajtu tas-soltu bħalma għaddej illum bħalma kien jgħaddi dejjem. Imma r-ramifikazzjonijiet ta' dak il-mument storiku għadna ngawduhom sal-lum. Għadna għadhom sal-lum, għalhekk għandna l-idea tal-libertà u l-ugwaljanza u l-idea tal-proċess xjentifiku biex tista' ma temminx jekk trid fil-proċess xjentifiku imma jekk tikkankra ma nigglorifikaw ħnaqra dak iż-żmien ukoll ma kienx daqshekk breakthrough daqskemm nagħmluh. Imma anke l-fatt li tagħna l-proċess li tnisser minnu l-proċess xjentifiku inti tista' ma temminx pereżempju fix-xjenza imma jekk ikollok il-pulmonite l-augmentin trid naħseb. Imma you get what I'm saying, irrelevant jekk temminx fl-enlightenment, jekk taħsibx li dik l-epoka kienieċ biex ta' seminali, jekk fil-proċess xjenti biex ta' fl-axħar mill-axħar, ħarġu minna ċertu prodotti li huma ta' utilità għal-bima li jentint. Ejju. Għax kienet parti minn l-ongoing process. There is no faith, there is no endorsement, there is just the fact li jekk jiena għandi d-deni il-Panadol irrid. U li wassalni għal-Panadol kien il-proċess xjentifiku. Imma il-proċess xjentifiku kull mo inquisitive method. Again, mhux foolproof għax you need to ask the right questions, trid tara li actually. Femt, mhux minn għalik għati kollo kanser. But it's a far better method than fejtu. Naħsbu, naħsbu. Le, għax meta tajt better, warġajna, tqabbil li dejjem. Il-value system għal xiex better. Titlaq l-ġieħ taras, minn il-Madonna li tjamel omru bil-ġieħ taras. Le, ekkorrajt. Għamma xekket nieħdu l-ħajjan ġenerali u l-ewel kienaw minn semma blissful ignorance u l-ewel kienaw minn semma. Anka fejt, it's a powerful thing, ġifiri anka mirakli, għaxa semmejna mirakli ma jisirux, imma mirakli ġifiri fejqan inspiegabli. Femt? Issa jaħsbu qed jistudjaw li anka placebos jaħdmu, anka when we're told li we're taking a placebo, għax ġisimna jiġi għawi bażikament minn xtaf jew ma tafx, ġisimna jiġi triggered jassoċja pirm li ma tħossok aħjar. Però hemm ħafna aneddoti jedna l-oħra tagħhom. Żgur, u jibqgħu xi ħaġa imma li fejt femt bħala mekkanizmu taħdem. Ejwa, għalhekk minn nara qed juża fejt mhux ħammuru waqfu milli juża fejt, imma meta ninduna. Ma hija inferjuri għall-mediċina bla dubju. Biex għalli inti temmen li għax għandna ċertu goal. Per esempio jgħajdu l-goal huwa. Għax għal-min għandu l-goal. Immaġna
Għaw reliġjoniet ma jużawx mediċina propju. Il-biċċa kbira tal-umanità jekk taqbad għall-kanċer dak l-individwu li jfiq mill-kanċer. Ma jistax nimmaġa li hemm xi kwantità ta' twemmin li jista' jfejqek mill-kanċer, però mediċina, raġġi, kemoterapija biex għandek ħafna aktar ċans li inti ħatasal għal dak lan li huwa li tfiq mill-kanċer milli sempliċement kun kredenti jew taqra The Secret ta' Oprah Winfrey jekk għaltlek. Biex da offert li fucking ġraw, Da offert li fucking ġraw li kien hemm min kellu l-kanċer u flok għall-kemoterapija. Marru qed jaqra The Secret u Ija, imma hemmhekk jien li nkun interessat huwa, again, x'mekkaniżmu hemm jaħdem, għax il-periklu jkun li jien naf kien hemm dak lami jew x'kien hawn bajn waħda minn nesa fejn naf jien li fih għax xi ħadd anke bla ma jafu, sewwa minn bla ma jafu. Poġġielu lazz minn ta' hekk ġejna local juice San George Preka sewwa. U dan. Emeriċ. Ma konċ naf li sen. Taf jekk kien xjaf jew le? Alright, għax di tibda naqra x'naf jien. Issa, jien ma ngħidx isma' dan ma fieq xem tobbet jgħidu li fieq. Jgħid jgħidu li mhux bil-mediċina u x'naf jien. Ix da mill problema, ma mmurx niġri u ngħid. Isma' San George, dak iż-żmien kien għadu Dun George fej u għax in order to accept that, għax daħda ġat mullura tipu għalfej allura kristjanizmu le. Imbagħad ħatajd li allura xiex u ħanajdlek ma nafx u tgħidli eżatt laqtni hemm. Imma għax in order to accept that, I'd have to accept the rest of the baggage li jiġi problematiku. Sawa, ibda minn kunċett tal-lan nifsu. U l-fatt li ħalluq id-dinja u meta u x'naf jien hemmhekk ġan intilfu, aħseb huwa rambat morali u dnub u għalfej kellu jibbat il-libnu biex. Għax mingħajr dak il-kuntest kollu, il-lazz ma jagħmilx sens. Imma morali, insa il-parti reliġjuża u l-parti superstizjuża, l-parti metafizika, li morali, li sistema ta' morali jew ta' valuri tkun mibnija fuq lan li tinħoloq ċirkostanza, jekkux familja jew grupp jew ħajja ta' individwu fejn is-sofferenza inutli titnaqqas. Biex żgur li dak huwa għan li kulħadd jaqbel dwaru. Issa anke jekk jagħmlu il-bnedmin kollha u l-esseri l-oħrajn, xorta ma jiġix objettiv. Imma tkun tista' tgħid li isma' objettiv jew oġġettiv? Oġġettiv forsi. Objettiv Mikel Anton Vassalli nerġgħu ngħidu. Ora, veru fih innifsu li nkunu nistgħu ngħidu li isma' ħlejja li huma magħmulin ta' ċertu materja li jgħixu fuq dil-pjaneta, fehmtu taw jinteraġixxu flimkien. Allura hemm sistema ta' valuri li hija aħjar mill-oħrajn. Għall-għanijiet tagħna, għall-għanijiet tagħna, għall-għanijiet tal-bledmin. Għal kif aħna nsertajna. Għal kif aħna. Imma għax aħna nsertajna, mhux għax aħna magħmulin jew għax aħna. Aħna nsertajniex. Differenza tagħmel dik. Le, ma inti le żgħonna, u naħseb hawnhekk anke fit-teorija tiegħek jien korrett, għax aħna nsertajna inti qed tgħid li żgur li m'hemm xejn li ħalqitna, żgur. Inti bnida minn ċert, ma tista' tgħid żgur fuq xejn. Jien qed tgħid aħna, issa jekkux insertajna u x'iddisinjati, dik għalija hija ambigwa, jien qed inħalli l-bib miftuħ. Inti għal xi raġuni meta niġru għal tipo għandek bażik kif tara il-Kristjanizmu li rasek testrejti. Għax dejjem kollu qed ngħidlek għax deħa tħodna x'imkien ieħor, deħa tħodna x'imkien ieħor. Jekk trid immorru. Tlaqna nagħmlu 65. Mela, episodju ġdid ara tlaqna. Fil-bidu minn fej l-ostra... Sorry, għabat najt isni dalija. Dik forsi misna mattix. Dik ma nafix. Ma nafx. Mela, tlaqna l-ura fil-bidu. Fil-bidu ma kienem xej. Jow kienem xaw issa imma għax jek taqra l-Kraus. Lorenz Kraus għandu l-ktib Something from Nothing jew xi ħaġa li għalina hija logical incongruence u għax għandek zero sakemm ma żidlu xi ħaġa minn barra. Kif ħadd ħajbqa' zero. Fimt? Il-plus jgħidlek trid iżid, fimt imma anyway. Imma ovvjament mhux ħanidħol f'dik, imma il-kunċett u l-istess kunċett li jintuża għal Alla. Li Alla bħala ħolliq li joħloq
Żviluppatur nista' nasal għaliha b'mod panteistiku, b'mod li ngħidu għax dak bħalma kienu il-provi, 5 provi ta' San Tumas sawa li hemm Alla. Li hija tista' tgħid eżempju il-kawża mhix ikkawżata. Menti kollox qed jiġi kkawżat, ejja nibdew mmorru lura, aħna minn fejn ġejna mill-ġenituri tagħna, huma minn fejn ġew mill-ġenituri tagħhom u dejjem tibqa' tiela x'imkien irridu nsibu starting point, minn fejn talaq kollox. U San Tumas, tara hemmu, ejwa żomm, Alla, as a concept, a beginning, a starting point. Ibqa' sejjaħlu uncaused cause jew unmoved mover. Tibdiex issejjaħlu Alla x'imbagħad tittieħ identità, tittieħ storja, tibda fim, u anke mhux fejn taf li tal-insara u mhux any other. Sawa? Issa. Alla huwa xi ħaġa, mhux xi ħadd, xi ħaġa li kienet minn dejjem għax kienet anka qabel iż-żmien. Dajjek ħolqot u żmien inħoloq għax iż-żmien huwa l-attivitajiet qed jiġru. Iż-żmien huwa t-tempo li aħna bih inżommu l-affarijiet qed jiġru. Bħalissa tipotetizza li jekk Alla ħoloq l-univers ma jistax kun li kellu bidu? Dak tipotizza. Ma jistax kun li kellu biex ta' jekk nitlu fl-idea tal-multiverse. Ma jistax ikun li f'universi ieħor. Ġaġat laqna aħna qed nibqgħu viċin kemm jista' jkun il-Kristjaneżmu għax fl-aħħar. Din hija kritik tal-Kristjaneżmu qed ngħidu. It-twemmin ta' kif wasalna għalih. Sewwa. Għax inkella jekk ħanibdew naċċettaw u jista' jkun multiverse u dak li qed insejħulu Alla kien il-Higgs boson principle, il-God particle, da allura all right, imma ma naħsibx li l-isqof Charles Xikluna u x'naf jien. Le, taħseb li jiena niddibatti naħa ta' ħafna minn huma daw in-nies li qed issemmiet. Ħajajdulek iwa ta' Alla taf x'inhu x'aktarx xi ħaġa li kienet f'dimension oħra u ħabba l-esplodejna minna. Le, daw ma pjuttost riġid. Kien hemm kumment waħda mill-Facebook post jiena mhux dik, ovvjament mhux dik in-naħa li qed niddibatti. Jiena sempliċement qed inħalli l-bib miftuħ u vera qbadna fuq punt fucking trivjali biex ngħid kollox. Li għandna qbadna fuq l-idea li aħna u ntat li aħna b'kombinazzjoni li. Għax insertajna. U jiena qed ngħidlek aħna jista' jkun li aħna x'insertajna. Però wkoll jista' jkun li aħna x'biżin. Dak huwa. Imma fil-kuntest x'in dejjem qed nara kuntest bħala verità, allura anke inti dejjem qed tgħid li ma nafx. Għax inti ġest eżatt. Le, ma x'inti bqajt insistenti fuq li kombinazzjoni. John ridek tieħu sajd jew ma nafx jew naf li le. Eżatt. All right, mela, nista' nieħu sajd li tkun dak żgulle imma minn floku ma nafx. Għax ma wasalniex sem u ma jfissirx li ħanaslu. Imma xi perswatik daqstant li m'hemmx diżin. Ara ħanibqa' żejjer. Mela, issa, Alla ġi biex joħloq. Mela, bum, sibna l-ewwel problema. Għalfej. Meta iddeċieda li ħajoħloq? Fil-bidu tal-ħin ta' dan l-univers. Ma setax. Jekk imur bit-teorija, jiena qed niddivorzja kompletament mill-Alla tal-Bibbja u l-Antik Testament. Ħanajdlek għal xiex ma nistgħux nagħmlu għadik. Għax ħajkollok nies tal-ostja bħal ma Fader Martin li kien fuq il-programm u bħal ma Mark Lawrence u hekk li xorta jkunu insara u daw nis ġenwini fl-aħħar mill-aħħar, hekk jidru u hekk jitkellmu, hekk jitħattu ħadd gost nismagħhom ukoll. Imma they're subscribing. Can you divorce completely from the Christian idea? What I'm asking is... I cannot. Why not? Għax miex divorzja. Jek divorzja taqbilna. Sawa? Imma... Le, l-statement u da. Immaġna memx Alla Kristjan. Biex ta' dak mux għaset nitkelmu dwaru xej. Li għet insaqsik huwa l-len mill-kunċett tal-Alla tal-insara jista' jkun li kienem Alla li mandu xjaqsam, ma la jaf minnu Ġesu la San Paolo xej ma jaf Alla speċa. Li huwa a creator? Nassumi li iwa. Qabilna. Nispera ma konċett niġi interpretat li qed nidefendi speċa l-Alla metafiziku Kristjan. Għax trid tara mbagħad we need to go back to the definition ta' x'inhu Alla.
f'dan li qed nipproponi jiena huwa biex ta' xi ħadd li ġi kważi kulli qed nimmaġna bħala proposta biex ta' għandna fantaxjenza ta' li dan huwa esseri xi tip ta' entità li qiegħda barra l-università hawnhekk biex u għalhekk bdejt nistaqsik il-multiverse biex li qiegħed f'xi univers ieħor u minn dak il-multiverse da skopra kif joħloq iktar, speċa in the same way li a developer kind of creates. Dak l-alla ma kienx ħajkun l-alla li fl-aħħar mill-aħħar huwa raġuni għalfej persuni omosessuali ma jistgħux ikunu nsaran daqs. 100%. Daqs xi ħadd li huwa 100%. U jien stja anka nitħassa meta nisma' anka xi ħaġa li question marks kbar ta' ġifieri ma nafx dwarhom m'għandix dubju li jagħmlu ġid joffru support, imma again insaqsi sa fejn tista' tasal id-drakma. Sawa li huma hawnhekk għandi bżonn naqrajnuna biex ma mhux nispjeghom ħażin, imma sa fejna fien id-drakma Minna li support group għal familjari b'nies b'membri LGBTQ. Ekna, u inkluż għal persuni wkoll. Biex jissapportaw il-parent, iwa ma, eżatt, il-qafas tal-familja li jkunu fih. Mela, we offer a safe space for parents of LGBTs to come to terms with their child's coming out process and help them reconcile this aspect with their own Catholic family identity. Li ma tistax, full stop, għax il-kanoni u d-dommi huma li huma u la xjgħidlek Mark Lawrence, la xjgħidlek Father Martin, għax xjgħid il-Papa, ma joċ. Fem, ma jistax żewġ persuni gays jew lesbjani jiżżewġu f'riġlej l-artal u assis li birek iċrieket inqala panik għax sawa u di kollha minn fejn ġejja. Mur lura. Stenna Elton, huma li jagħmlu mhux joffru support, jistgħu joffru support għalkemm huma feħda. X'ma tistax. Imma xorta fajni. Ma jistgħux jirrikonċiljaw naħseb. Naħseb dik tirrikonċilja il-persuna omosessuali mal-fatt li jent nisrani kattoliku. Huma irrikonċiljaw. Diment li tgħix waħdek ċelebi ma jkollokx taqsam sesswalment ma ieħor għax lat fih innifsu huwa ħażin. Fġieħ kemm hemm ta' 2022 għadnet nitkellmu li sess bejn żewġ persuni tal-istess sess huwa ħażin. X'ħażin abbażi ta' xiex. Sewa, ħażet jagħmellek ħsara. Ma naħseb fiżika mentali. Naħseb huma bil-kontra li qed jagħmlu, qed jgħidu mhux ħażin, anzi xogħolhom naħsebu kif nifhimha jien xogħol id-drakma hu. Spera. Le, ma hekk jien hekk qed nifhimha anke dik li qrajna. Imma meta jekk qed jagħmlu hekk qed imorru kontra hemm very low bar li taqbiżha mal-ewwel u tispiċċa jgħid fid-dnub. Mela. Ma nimmaġinax li ta' ma jistaw jiġi għajdu l at any time li huwa ta' tajjeb li għandek il-partner. Li ma jistawx skur jgħidu per li ħajżewġuhom bil-knisja dik li ma jistawx jagħmlu. Dak iż-żwieġ mhuwiex. Imma jekk inti għandek espliċitament li raġel ma jistax jorqod ma raġel ieħor. Naħseb li mbagħad hemm forsi il-valur li inti hemm repressjoni sesswali, hemm repressjoni psikoloġika, hemm repressjoni ta' int minn int bħala identità. Ma nafx ta' ġviri. U support group li speċa jgħidu l-ek isma l-għana ħari. Alla jħobbok xorta, batek ek. Le, u nasib u għal-ġenituri fil-verita. Għax u għal-ġenituri ek kena miktub. Ġviri, u speċa. Għajdu joffru support fil-sens ħagġa. U ma jgħidu l-ġenituri. Plas jek neħdu naqra paslura. Dejjem tritħobb għax Kristu dejjem ħab. Probabli memmek id-dur l-affar. Kristu kienu ħobb il-ħab u kienu ħobb minn kellu l-lebrozi u kienu ħobb il- Daħazin, ma ħobbu xorta, ta' għal-madu, għajja xet namlu. Fimt, Leo. Sanaddu issa l-patruni jistaqsu mid-ġuba l-kom bibtana ta' vini e kapriċi. Bħalma tafu fuq din il-mejda rajtu għat daqqas ħafna ta' whiskies differenti u hemm whiskies li huma tajbin, però mbagħad ukoll hemm whiskies li huma pjuttost eċċezzjonali u post l-aktar li l-laqtuni u għal daqstant il-bar tal-studio issa huwa stokjat sew ħafna bih u għal Jericho li għandu min jiftakar il-kilkomen għandu naqra mill-laqta tal-kilkomen però naqra iktar spicy u after taste ħarira aktar ħelwa u għal daqstant ta' vera. Jericho tal-Lost Distillery qed tfittxu whisky tajjeb nirakomandaħ, immensament. Patruni nistaqsu, għara tlaqna. L-ewwel mistoqsija ġejja minn Anonimu, għalfej Anonimu,
Nuqqas ta' kuraġġ. Mela għax jafni u jgħid insibu barra. F'ħames snin nistudja l-università kelli ħafna suġġetti varji, però qatt ma niftakarni niddiskutu il-mewt. Alright. Irridu u ma rridux maġġoranza assoluta tagħna, irridu nesperjenzaw diversi mwiet f'ħajtna fosthom tal-ġenituri tagħna, nemmen li ħafna nies ma jafux kif l-aħjar jaġixxi f'dan il-momenti. Jaqbel li Malta hawn nuqqas ta' tagħlim u diskussjonijiet dwar il-mewt. Iju. Fem għadna kif għamilna 5 sigħat fuq. Imma aħna jekk kien hemm xi fucking nuqqas. Xi xaġa għaddew sa oħra? Le, 4 sigħat u nofs ilna. Ġifieri jekk kien hawn nuqqas nittama li dak nuqqas lex ta'. Le, imma u propju x'nixtieq. Jien nixtieq li qegħdin issa l-milja tal-lejla u hekk għamilna Teżwel. Imma intlift. Le, nixtieq li jkun hemm iktar diskussjonijiet. Fuq kollox, imma xi ħaġa li inħoss imma għen tista' tkun esperjenza tiegħi. Fis-soċjetà hija li hemm ċertu affarijiet laqas biss nitkellmu dwarhom. L-ewwel semmejna l-abort, mingħajr ma niġu mal-ewwel, fimt? Emozjonali ħafna jew sentimentali ħafna u ma ngħidux. Isma', fuq kollox tista' titkellem. Il-bieraħ f'kombinazzjoni f'biċċa minnhom semmejna l-pedofilja. Li l-istess men pedofilja qas biss hemm il-lingwaġġ għaliha sakemm mhuwiex aqflu u armiċċavetta. Femt maħniex qed ngħidu misma' u x'jikkawża u x'jista' jgħin u x'għajnuna u xi ħsaret tiġri. Femt xejn minn dax daqbadna mal-ewwel iġri. Issa, ħafna drabi anke jien noqgħod attent is-soltu ma minn ngħidha xi ħaġa bħal di avol jissijad. Sawa għawder, imma għalfej għax ħafna nies mal-ewwel ġifieri favorihom sakemm ma jgħidulix li jien hekk, fehm? Ġifieri inti Jinkun, le men, tipo, erġajna dajkotomis, mela jekk mhux hekk, ma nistax neħel fuq il-biċċa ma nafx, m'għandix permess, fimt, jekk mhux hekk, mela l-oħra. Le l-oħra ma nafux laqqas men għadna qasmu wasalna sem. Issa, fej jidħol il-mewt l-introduction tat-teżi tiegħi kienet naqra fuq il-fatt kif actually hija parti mid-defense mechanism tagħna li. Il-teżi tiegħek kemm twila tal-kuriżità? Le mhux wisq ta' ma nafx 25,000 naħseb xi ħaġek words. Żammejt mal-limitu jew żammejt mal-limit. Kemm bdiet? Kemm bdiet? Inti wieħed minn dawn li tpoġġu bil-qiegħda u tikteb volumi kbar? Le, ta' nippreferi għax għażin, nippreferi nitkellem. Sawa milli nikteb. Ma għajdilha fuq il-mewt id-dħul tal. Li parti milli ma jkunx hawn diskussjonijiet nimmaġina hija għax it-topiku li hu. U anka ma tiġi naqbel nitkellem fuq gloomy u x'nafien u inti dejjem. Il-mistoqsija vera interessanti nħossina. Imma sabiħi li anka aħna niflertjaw ma' memento mori u the whole carpe diem. Dik kollija l-moralità. Ma aħna rridu għajsu ħdejna ma mhux indirect focus, narawha mill-ġemp, anka funerali u hekk kollox huwa, fem tipo isma' ejja nagħmlu li għandna nagħmlu issa kulħadd imur ikompli b'xogħlu ta'. Anka l-enfasi issa għandix raġuni u leġu beyond that, imma l-enfasi ħafna drabi jkun fuq il-kontinuità tal-aqwa żmien. Il-kontinuità ta' issa feħan komplu waraw. Ma tantx nafsu fuq il-fatt jgħid forsi għax il-familja ġandhom ħafna it's too real for them, ma nafsux fuq isma' it-telfa waqaf. Da, għax dik il-mewt twaqqif xi darba inti kont u ma dekx. Dak qas nitkellmu fuq u dak il-kunċett. Ejwa, naħseb hemm bżonn nimparlaw iktar. Fuq il-mewt essaċ, fuq da se vera hemm ta' u għalfej għandna l-idejat li għandna fuq il-mewt. U hemm ħafna kulturi li huma anke varjazzjoni tal-Kristjaneżmu. Li jien per eżempju ma nafx qatt tkellem dwar f'dal podcast, ma mort funeral ta' missier ta' ħabib tiegħi ir-Rambil ġewwa il-katedral tal-Belt tal-Protestanti minn għalija. Tal-Protestanti. U kienet ċelebrazzjoni ġifieri tul il-ġismu, tul il-ċeremonja qed naraw ritratti tiegħu ta' meta kien boxer, qed nisimgħu l-Elvis Presley għax kien ħobb jisma' Blue Suede Shoes. Ċelebrazzjoni ta' ħajtu ġifieri. Kien ċelebrazzjoni ta' ħajtu, ħafna iktar u l-qassisi sejjaħlu bil-laqam tiegħu pereżempju. U kienet vera moment ta' speċi ta' dan għex.
Dan għax u din l-istorja tiegħu, għara kemmi mimlija l-ħajja tiegħu. U kulħadd tiela jgħid l-istejjer dwaru, kienet vera differenti għall-aħħar. Ġifieri asnaf jekk barra kien xemm ix-xita, ma kien jinħass li hemm li s-sala kienet mifquwa xemx istija. All right. Naħseb kien hemm ċans ta' opportunità ta' xi ħaġa u ttieħdet li nemmen li hekk jsir iktar ġid għall-istess komunità għal min kien jaf u x'naf. Iktar milli femt we're trying to be dismissive of isma' tlifna xi ħadd ta' żisalina. U minn flok beħna isma' suq ħammoru milux sa smajt waqt funeral assis jafża biex ma nżommux lill-familjari għax ftakru l-funeral għadu mhux lest fadal isir id-difna għallu jekk jogħġobkom iżommuhomx fuq is-suntir. Għalla mmorru jendu. Tipo s-saċerdot irrit imur id-dar. Sadam, ovvjament, mux għetnajt li it's the rule. Sabaw da jaf kien dal-proxmu, għet waħdu, u ma nafx jismu, u anything. Imma il-sentiment ma nsibux daqsek surprising, għax ħana fej jidħol mewt, kem jista' jkun. Imma it sounds more like a perfunctory order mill-li spiex ta' għaxu tant għamel minnom dal-funerali. Li għaf xieġi, jissa jmorru ballar jieħlu. Jista jkun li ju kien li ju kallu jmorru kollu ċimiterju ma s ġidumu. Eżatt, jenek nasib, jena dak il-motiv. Imma nemmen u koll li bnidem bħal dak, kiku ma kellu xċertu qafas li tejnu. Sawa biex jistajaj ħaġa bħal dik, kieku kien jaf li jisma, eżempju, t-wemminti għaw muġek muwa differenti, naħseb li l-imġieba kienet tkun differenti u koll. Karla saqsitek, do you think that religion and spirituality are two different things entirely and why? Iwa. Mela, religion jena jisa bħala institutionalized religion, kiku spirituality mux bil-fors. Sawa, issa, fej jitħor religion, attività umana. Sawa, li anka kollettiv, il-grupp u xnafjen, għax fl-axar mill-axar il-bniedem anka bħala individu huwa reliġjuż. Jagħmel l-affarijiet b'mod reliġjuż jekk hux jipprepara biex imur għax-xogħol jew l-breakfast jew mar mhux il-liturġija tar-ritwal fil-knisja ma kollha kemm li għamel ħadd li mar il-qudies li wara mar ġabar il-pastizzi eżempju dik kollha kemm hija r-reliġjon. Il-problema hi li nħawdu sewwa li tkun spiritwali ma li tkun reliġjuż. X'taħseb? Dejjem kif qed ninterpreta l-kliem. U d-definizzjoni ta' spiritualità x'inhi? Li spiritualità jien inqisa intellect, basically. Għalija u għal-ħsieb ġifieri naf il-persuna li saqsieta u naf li anka ma naqblux għax għalija spiritualità goes beyond. Għalija imma li jien infim minnhom għad nħu ħsieb moħħi għax najtara jaqdini aħjar. Li jien parti mill-proċess nibda naraf li l-nifsu, nibda naraf ċertu tendenzi u xiejn u xitellef dat tendenzi. U għalija dak huwa vjaġġ spirituali. Meta inta taraf li l-ek innifsek, dak huwa l-spirituali. Issa, ir-reliġjoni x'nużaw bħala mekkanizmu biex inkampaw. Li jista' ikunu fl-imkien, ovvjament, imma l-spiritualità taf tkun telqet u inti qed tagħmel religion mindlessly, simply għaliex ir-rutina taqdik. La, u vera kelli niftakar li xtaqt nkellmek fuq ir-rutina ma episodju ieħor. Staġun ieħor. Mela, there are people who have a dream, u di wkoll minn Karla. There are people who have a dream which comes true in waking life, even if this is the brain coming up with that unique probability. Besides this, we could have psychic senses and downloads that we pick up in our waking or sleeping state, but don't have the language and knowledge to speak about. This shows a strong probability of the soul and the brain working simultaneously. What do you think of this? Mela, tibda biex għalija memx l-idea separata ta' brain and soul li jiddependu minn xulxin. Soul huwa mind, sawa they're interchangeable kif kienu l-Grigi tal-qedem, psike, u li huwa prodott tal-moħ. Il-biċċa l-oħra ta' qabel nistgħu nerġgħu nitgħu naqra l-fuq. Meta kien hemm ta' download thing. Downloads emmi that we pick in our waking or sleeping u l-istess fejn jidħol il-ħolm minn da. Tista' tkun lingwa, tista' tkun a mode of expression,
Ifi għannifisa ma naħsibx li ħażin, tibda tiġi ħażin jekk bħal kollox, mhux bil-fors. Reliġjon tista' tkun filosofija, jista' jkun x'beħsibna nagħmlu nhar is-sibt li ġej. Jekk inkunu rigid, jekk at any point ngħidu isma' m'hemmx ċertezza, kollox huwa tentative, kollox huwa fluid, allura we can entertain. You look into ċertu affarijiet. Issa di għandek problema xorta min-naħa l-oħra li jidher li jisu l-bniedem bħala kif aħna li toqgħod id-duq ftit l-awlem, li toqgħod tipprova takkumula fimt billi hemm ċans li tagħmel ħafna u ma tagħmel xejn fl-istess ħin ma tasalx. Isu kultant aħjar ġas taqbad a method, a training routine. Sewa itfa' moħħok hemm jekk jista' jkun taħsib x'wisq u imxi magħha. Sewa. Imma ili qed issaqsi naħseb iktar speċifikament huwa fuq dal-fenomenu. U miegħu nista' nżewweġ fenomeni oħrajn. Ta' meta inti toħlom sitwazzjoni u xi ħadd, u mbagħad l-għada ikollok dik l-esperjenza imma mhux fil-ħolm. Kif kontat li anke l-ħlom bija le biex jagħtaw. Ija ma dik differenti. Le, u ma kienx biex ta' maħlomx li konna qegħdin fuq il-podcast daqqa waħda qegħdin fuq il-podcast biex ta' jew il-tajt miegħek għax biex bażikament jien niktab il-ħolm tiegħi kull filgħodu u nserta li ħlom beltin u batlu speċjal biċċa tad-diarju fej ħlom bih u mbagħad tlu sma' nagħmlu podcast bro. Għaliva. Boom, 3 sigħat. 5 hours later. 60 wara ħarġu minn hemm. Imma l-istess answer tal-Kristjanizmu, mhux li żgulle għax ma nafx daqshekk. X'tagħmel biha l-affarijiet? I'd entertain it, imma ma nafdax fiha, u ma nafdax fiha għax dejjem hemm iċ-ċans li jinsbaljat, li jinfallibli. Il-pożizzjoni tiegħi jekk irdu nkunu tekniċi tkun epistemological fallibilism, mhux eżatt nihilizm, imma jinkonxju li dak li ngħidu li nafu min għalina nafu qatt ma tista' tkun. Ġifieri inti taħseb li forsi il-ħolma mhux vera tkun memorja, imma tiġi f'mument u xi ħaġa f'moħħok biżball jgħidlek isma' din memorja ta' wkoll. U tara Derren Brown u tara daw il-fimt planting ideas u x'nafien. Jien fejna fl-ħlomta u mhux issa minn għalija l-ħlomta. U għadna ma nafux deja vu x'inhu eżatt u tħossok li qed tagħmel xi ħaġa li darba u tibda taħseb li l-ħajja dejjem l-istess u qed tirrepeti ruħha. Però mbagħad hemm ukoll il-potenzjal li forsi waqt li tkun rieqet il-kunċett tal-ħin jikkollassa li tiġi f'dimensjoni naqra assurda fejn m'hemmx ħin, m'hemmx forom, m'hemmx biex jew il-forom kif nafuhom aħna ma jeżistux. Biex jaħarbu xi affarijiet li biex huma dbassir ta' dak li se jiġri fil-ġejjeni, fil-kuntest tal-ġejjeni kif nifhmu. Jien isni nħu gost nentertainja kollox, sakemm tibda dieħla ċertezza li hekk għax hekk. Sakemm maħniex qed nitkellmu mezz, jew anything li tista' tkun spjegata bil-mezz, ma tgħidlix jew physics. Mort dak il-basic għax imbagħad mezz, physics, chemistry, biology in that order, naħsibhom u l-komplement. Mbagħad culture. Skont Harari. Mela, Neil skont Harari. Neil. Dak platoniku wkoll by the way barra. L-istess l-idea li l-umanità għandha xi aħdar. Mela, Neil, xaħat li ibbati bl-ansjetà u l-ħin kollu jaħseb li mhux jilħaq l-iskop ultimu tiegħu. Eżempju, il-waiter mhux iservi biżejjed imwejjed u qatt mu ħajjieħu promotion. Kemm hemm mod kif jirrealizza skop ieħor? Ma ċek hemm. Immaġina li jkun hemm, imma trid tara kemm dak li jkun f'ċirkustanza u f'sitwazzjoni anke li kapaċi ċirkustanza. Ċirkustanza, le? ċiklu. Right. Jaf ikun eżempju jekk jgħat ingrained f'ċertu rutina, jaf tkun diffiċli to unlearn
li, eżempju, danka, namlu mod jendi, għatmalt għajd bi għal-ħagġa, dil-idea li jisma skopijiet kollan daqsu laqwa xieħdem għalik u jimmina li għalli daku l-iskop. U tiġi jentu ta' idili, u inti għax ħabib tijaj, nafdak u nemnek ta' u nibda najda, taf kem niddiskuti affarijiet ma' terapista. U najdela, u tajdli, tafa di, u najdel imma la nafaw, għalfej mux nħossaw. U ninduna x'le ċertu mekkanizmi ikunu ġaħedin hemm u għatfadal u x'nafiex vida jaf ikun. Anka d-forefront jgħidlek iwa ta' nsib skopi uħra x'da mhux jaħdem għalihom u l-iskopijiet kollha xorta ma deep down xorta jkun hemm dik il-ħaġa. Li tibqa' meta bdejt nieqaf immur qudies, kont konvint li m'għandix għal ġiġi mmur qudies, eżempju, given xkun naħseb għal xi xisservi u hekk għax il-qudies għandha l-funzjoni tagħha għal min għandu. Imma għalija ma kienx. Imma l-ewwel ftit drabi ħassejthom il-ħadd li jismaw xi ħaġa mhux tas-soltu. Ma morx qudies. Fimt? Imma għandi raġunijiet tiegħi fejn ma mmurx qudies, ma għalx xi tintextex minn ġewwa. Fimt għalfej ma nistax nibla żejt tal-ħut tal-lum. Fimt għalfej anzjuż għax qed inħossni ma żomm ma nkommu missieri u hekk kulħadd jgħid relax fuqha, ħadd laħat qallint kif ma. Fimt? Allura għal xiex. U ngħid ma isma' xi ħaġa weħelu. U inti d-domt le tmur Ejwa. il-mużew. Mużew kont ta' 17, ġifieri l-aħħar grad. Kienu ziduwa fi żmien, ma kienx għadek tinkorpora ta' 18 sena, tinkorpora ssir membru ġifieri, ssir soċu ta' 20 li xorta minn fa' kien għadek żgħir. U taħseb li din l-antipatija li għandek li l-Kristjaneżmu ġejja wkoll mill-fatt li domt ħafna fih u iktar milli kellek bżonn. Possibilment, iwa. U għaw, domt fih ġifieri bil-libertà kollha tiegħi għax ovvjament kont qed nemmen li qed nagħmel li qed nagħmel. Issa, għax hawnhekk ġanaf li mela ħajkolli nagħmel dat disclaimer għax ħadd toħroġ li għalhekk irrabjat qed tara għandu personal ġiriri. Ma ħossniex ħatajtu osti. Ma ħassniex irrabjat. I mean, ma taħass irrabjat lejlet, taħass kritiku. Ir-rabja daret qabel kont actually irrabjat. L-unika ċertezza hija li l-Kristjaneżmu huwa ħażin. Li ma naħseb ħadd affarijiet li huma tajbin. Illum ir-rabja tiegħi hija pjuttost li l-argument ta' thoughts and prayers, eżempju, fimt, jiġri accident li seta' kien evitat, jew li thoughts and prayers, għal-madox thoughts and prayers minn, fimt, dal-argument għazin, jon kella meta kellna konna milna ta' Radio High u daqqajna msomma l-likwidu xnafienu Radio High, CD ġesu ħaj ma tistax ma tamilix, sewa. Tista, hemm il-potenzjal li ma tamilix, minti għalet ġejt li Oġbitna u għamilnija, femti hija espressjoni u dik hija tagħna u tfajni, our rallying call, insomma, mhux naf, segwaċi tagħna jafu u kollox jieħdu gost maħħal fejn ma ttielhom xi ħasra. It-teddit li beda ġej, sewa, li bdejt ngħid imma żomm minn għandek intant femt għax żebbliħna, issa Murajja Charlie Hebdo ta' u x'naf jien, ġeswi Charlie u hekk, imma anka qas bisset taraf li int qbatt ma xi ħaġa. U qed tagħmilha akkosta kollox. U qed tagħmilha ħażin. Femt li parti mir-raġuni li inti segwi tgħidlek iġġib xruħek kif għadek kif ġibt ruħek. Femt u turn the other cheek u x'naf jien u kien hemm min xtaqilna kanser u min xtaqilna femt talli u rejna l-immaġini ta' Ġesu insomma u dil-mużika u x'naf jien għax daqshekk hija sacred cow. Għalhekk noqgħod attent mill-lingwa u bdejt ngħidlek nistgħu nerġgħu niġu kważi isu l-insara Maltin li għandi problema bihom, bejax l-oħrajn ma nafx jagħmlu u bejax għandi l-impressjoni li jkunu naqra iktar ċileks. Għawek għaw l-idea li le, jekk int m'intix bħalli mela ħażin u jien dik inħossa. Inħossi su toqgħod. Ma taħseb li dak il-ġudizzju qed jinbet minn l-inċertezza tagħhom stess li jekk xi ħadd kapaċi jipperswadi jibżaw mill-fatt li daw l-affarijiet kapaċi jipperswaduhom li għandhom żball. U jekk xi darba jaslu għal konklużjoni li għandhom żball, daw ħajspiċċaw mingħajr ankraċ fl-eżistenza, disorientati u mitlufin. U għanti terapista ma' ġembek spiex, u konsenajtaw il-mezzi biex, imma wieħed għandu jisaqsi jekk għandu xallura jibqa'
jaddas rasu, fimt, ġasta xed nibża l-inkun zbaljata, dik xħaj. Min kien dak l-eżistenzjalisti skoprejna li kienu spiċċaw kristjani? Sartre, insomma. Ma, George. Maġinax li Sartre. Xuħet minnu, jew Sartre jew Derrida. Xuħet minn dik il-kumpanija. Bela. Possibilment, u l-istess, u ma tfissirx għax bnedmin, Nista ġifiri jene konnu f-istaġun li, miss nkun jgħat kanonku għaw, u naf li nistax għandi kanon, kan konkunat, ma nafx tajdlu fil-familja. Sawa, kuġin ta' missi le, kuġin ta' nannu għax s-satelajn. Anka, aħna kellna xi siju. Anki, inti sta tkun kanonku birkirkara. Siju salf pa' missi. Ma mux mot l-istess wieħed. Xinu għu? Le, ma sebx jista' jkun. Il-kanonku, l-istess kanonku. Le, ma sibtu kien kanonku. X'kien jagħmel siju salf? Agostinjan li tnafeġ. Mela, George, kemm inqajjem il-punt dwar l-eyewitness testimony li mhux dejjem tkun reliable u daħħal l-eri ieħor ta' inċertezza fil-punti li qed tiddiskutu u nistaqsi kemm huma reliable l-esperjenzi umani. Jifimni. Li jew il-men tistaqsi, ġest nitfaw magna tal-pimbol tija stja. Ara, jien naħseb li kieku nkunu konxi ta' dil-ħaġa, iktar. Nkunu iktar kawti f'dak li namlu. U f'dak li najdu, sewa. Storja ta' eyewitness vera falluta, kienet l-istorja tal-Wejza, l-Wejza kien qiegħed għaddej fuq mutur il-Mosta. Daret fuq karozza, insomma, u tajretu, speċa kienet is-suq ħażin il-karozza. L-avveniment kollu ratu oħt il-best friend tiegħu. Sewa, ġifieri di ma kellha ebda raġuni għalfejn tikdeb, anzi xtaqet tgħin lil Wejza speċi. Meta l-pulizija saqsija x'karozza kienet, għaltlhom tipo van abjad, meta fil-verità kienet mini minor sewda ostja. Ġieli ara x-xokk kemm hu kapaċi ara bis-sensi. U l-istess imbagħad għall-ħolm u l-affarijiet l-oħrajn. Għal xi ħaġa l-Wejza. Jaf kemm kienet jiddajja. Mela, Salvu, as I see it, there is sex and the rest is sublimation. What do you think of that? Motherfuckers. Taġobni għax smajt il-kelma sex. Naħseb għandi bżonn iktar approfondiment, no pun intended. Ma nafx kux ħirġa mill-essej ta' Freud. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Bażikament, Freud palma nafu spiex ta' ħafna mill-idea tiegħu jorbitaw madwar l-idea ta' sess bħala l-mutur li jaqgħana wkoll biex naġixxu fil-ħajja li tmur ukoll nara speċa hemm convergence bejn dik l-idea u pereżempju naf is-selfish gene ta' Dawkins. U hemmhekk speċa għandu dil-essej fej jiddiskuti l-ħajja ta' Da Vinci li fit-tfulija u fl-adolescenza tiegħu kien pervertit ħafna u pervertit mhux sesswali u violenti mal-annimali u hekk li biżmien irnexxielu speċ ta' jirrepressa il-parti sessuali tiegħu u minna jagħmel dan il-proċess ta' sublimation li minnu ħarġet dil-arti kollha. Imma bażikament li qed ipotezizza. Ċennelingal minn ma jifhimx. Eżatt. Ġifieri bażikament di l-arti kollha li naraw ta' Da Vinci hija frott il-fatt li huwa pervertit. Jew restritt. Pervertit. Eżatt, restritt. U allura speċ ta' minn hemmhekk xismu. Jena naqbel li speċ ta' tagħmel sens, ta' ħafna sens. Anka sex is a driving force li għamel ir-realtà li. Pero I don't think it's all about sex. I think it's a big part about sex. I think a big part is I think it's survival and sex. So as those two things. And survival is thanks to sex. And survival is a precursor for sex. So Inkun sajd, sex is a precursor for survival, għax dejjem i species u mhux individual.
Le, is individual u mux species. Ma individual mux importanti, tinsix. Għalik mux importanti, hija fucking kommunist demel. Li l-individu kollu, bro, sorry. Platon. Isma, di Platoni di xie tibta offiza, ġivi għandi bżon nħosni bximot insultat. Imma ġasturi kif anka jek forsi u mintix kredenti jek xibdejna najdu qabel, imma l-istess mekkanizmi platoniċi, western thought ta' li ju imbazzaru kristjani għalina. Just a selfish asshole, bro. That's all it is. Has nothing to do. Le, ma just. Isma, ma li teħx tajab biex tmur il-ġenna, mux argument selfish, jua, ta' mux. Emma, de. Imma naħseb jena kullħat huwa selfish u fl-ħar minna. Il-kelb huwa selfish, il-pirana hija selfish, il-serp huwa selfish, jena selfish ukoll. As individual in the great scheme of things, ma nfissru xej. Il-ġenerazzjoni tibqa sejra, għax l-speċi tibqa sejra. U il-ġenerazzjoni u l-speċi għax joħloq realtà xi xi ħaġa as opposed to xej fejn nidħlu affarijiet ħajjin. Et ukoll tmiss naqra l-idea tal-iskop. Ma so, wix bul salvu. Il-mod li laqwa li jagħmel is-sess ma jimpurtax li dajmut wara, id-debba tax-xitan, kollha. I mean, l-Animal Kingdom huwa littered b'eżempji ta' sess li tajt da vera ma qabbillux men, jew vera ma qablilix sawa, imma tibqa' ssir għax m'għandux għal xi jkun hemm skop jew raġuni, laqwa li hemm xi ħaġa li taħdem. L-iskop hija li tkompli l-ispeċi. Imma ħanerġgħu nidħlu f'tal-iskop mhux ħawx għali. X'taħseb fuq il-mistoqsija tas-salf. Jiena naħseb li fil-fatt hija jekk il-sopravivenza hija dak li jippreċedi s-sess u fl-aħħar mill-aħħar speċi aħna li qed infittxu huwa s-sess imma mbagħad l-anzjani ngħid jien. Le, ma m'għandux jaqsam. Tipo l-anzjan li jew l-anzjana li qasadu jiġi għal period li manda jibda ħajra sesswali imma tkompli tpitter. Għax x'inhu jimmotiva li tkompli tpitter għajr li speċta joġbu għal-meravilji li hija kapaċi toħloq u speċta xi derive self-esteem. U għaxek taf. So sex is not the only derivative. Għandek eżempju bħal da li actually ġi minn sex li kieku jkun għalija, b'rispett kollu dejjem pass il-qoddim minn dejjem nibqa' nżomm li l-fatt li aħna mmutu sewa l-mortalità, imma jekk hemm driving force li actually għamlet ir-realtà li hija sess. Li sess jiġi ħanibqa' ngħid jiġi qabel is-sopravivenza. Is-sess xi jagħmel is-sopravivenza possibbli. Immaġina kieku ma sopravivenza jagħmel is-sess possibbli għax jekk ma jsopravvivix. Huma interdipendenti. Eżatt. Imma jekk immur pass lura, jekk immaġinana Alla x'għadni kif ngħidu hemm dinja jew xi ħaġa u ħanoħolqu ħlejqa sewwa u ngħidu wara nagħmluhom raġel u mara nagħmluhom. Sewwa, jekk jien irrid sopravivenza, irrid niwwajerja is-sess. Jekk aħna ħloqna xi ħaġa li m'għandix sess u ma tiġġenerax, allura daħloqni fraħna naqra bihom u mbagħad hawn ġara. Mietu, hawn spiċċa kollox. Spiċċat ir-realtà, issa għandna ġebla tiflowti vojta. Sawa, mela le jrid ikun hemm is-sess mill-bidu aħna nitwiedu we're sexual beings from conception. Sawa, il-ġenetika tagħna tagħmilna sesswali. U as opposed to xi ħlejja oħra li nħolqu, ovvjament sakemm ma kinux kapaċi bisexual reproduction, sawa li narawha, jekk ma kinux kapaċi għal di, waqfu u spiċċaw. Allura, the species survives u tibqa' tiġġenera ruha għax sex is a thing. U sex happened to be a thing accidental għax ftakar li m'hemmx a conscious designer li actually made it so. Nixtiequ li hemm għax għandu ħafna xi jwieġeb kieku. Imma naħseb mhux qed temu fuq l-idea ta' sublimation. Jekk qed tifhem sew, is-salf qed jgħid u korreġini jekk għandi żball salf li dak li jimmotivana biex nagħmlu kważi kollox. Li aħna nodu nparlaw hawnhekk, li npittru, li nagħmlu jinnaf li noħorġu l-Lamborghini biex huwa kollox imnebbaħ mill-ħtieġa li nnieku. Erġa'? It's a substitute for sex. It's not us yearning for sex. Li spiex ta' jiena nkun pittur tant tajjeb li nitla fl-istatus allura jkolli aċċess għal ħafna aktar
Zom, misset naħseb li fil-kinqas ġiviri, x'kienet kif tpoġġi Li huwa sostitut, l-affarijiet kollha li nagħmlu huwa sostitut biex nissostitwixxu l-kirba tagħna għas-sess. Ma nafx daqshekk fuq, amma with a hunch kieku ngħid ijwa. It's a tremendous driving force, għax naraw Le, ma ukoll. mhux driving force, u qed jgħid li l-fatt li pereżempju inti tagħmel radio ħaj, minflok tagħmel is-sess. U iktar frekwenti minn sawħed mill-li għor jek għan jħadu imma jek ma morru xem. U jinda l-podcast ta' ġviri. Possibli dejjem from the top of my head issa sawa għax aħna maħnix neutrali jew left to our own devices, aħna nitwildu ġo dinja, ġo soċjetà li ġa qabdet ċertu momentum, sawa u l-affarijiet issa bissewa u bidnewa u fiex waslu jew fiex għandhom jaslu. Ma fux imma ġa hemm xi ħaġa, sawa. Bħal kemm il-darba anke jien stess li nħobb noqgħod ngħid naraw minn fejn ġejjin, kieku għazqat ma noħroġ mid-dar, fehmt ikollok bżonn kultant just minn il-leap of faith li għadna taqbadu kif jgħid il-gbirton jidrago it-tiela. Sawa. Imma, forsi u għalek ġili niġġeneraw l-idea li l-umanità tipprogressa għax early civilizations u societies u hekk konna inqas hindered. Fehmtu bdejna nitalmu jisu mill-iżbalji. Tipo, rajt, orġi tal-ostja, sawa tal-ġen, għambat isma, ma jinħolqu naqra problemi u kol, jew fej jitħlu tfal, jew fej, min jaf kiku, u nibdew norganizzaw. Issa-ħna, nani fuq spallejta ġganti, ma nix għaxix nerġun u morru mill-bidu u naddu mill-istess jenna pitfalls u zbali biex niskopru l-istess affarijiet, għanna vantaġġ bħal dak, men, għara xamlu. U allura, aħna nitalmu li is-sess li hija xi ħaġa ċentrali fl-eżistenza tagħna hija l-eżistenza tagħna kieku ma kienx is-sess, ma kienx ikun hemm sopravivenza tal-ispeċi u ultimately ma ħnixaw. Sewwa, nitalmu li isma' din użawha għal ċertu mod. U allura x'imkien trid tmur dik l-enerġija u whatever u naħseb jekk qed nifhmek sew kieku jien b'dak il-mod nispjega. Imma għax aħna malma, jew għax aħna femt, mbagħad jidħlu fatturi oħra li eżempju jien inħobb li ikolli positive feedback sewwa u jtappuli u jekk jien xinaqa people pleaser, allura nobdija dil-ħaġa, jekk jien ribelli anzi immur kontrija u iktar femt inkun jew promiscuous jew fuċ in-nies femt fejn jistgħani kulħadd ħarġet. L-istess daħħar set naqbdu naqra, mżomma daħħar trid tara naqra meta jkun dal-aħħar. Badna naqra kien hawn dik li daħlet il-belt bil-bikini għax b'sorma barra. Qabdu wieħed l-istess kienet jimmasturba Pembroke fej il-baħar. Tibqa' men ħalluhom ostja. Le, ma taħseb li ħaġa tajba li xagħti intefaj ġerriħ f'bajja pubblika. Ma nafx fej kien bħala bajja pubblika, ma l-video kien isu naqra mill-bot ukoll. Il-ħażin iktar rajta. Sens jista' jkun li għandu xi problemi mentali ta' daw ukoll, ġifieri. Ukoll jista' jkunu ħafna affarijiet. Ma nippreferi soċjetà fejn ma jkunx hemm it-tifla tmur tiġri għal ballu nisib wieħed qed itieħ maxxat. Preferibilment, jekk jista' jkun, biex ta' tolleranti ħafna ma naħseb naqla l-oras. Imma isma' kien eżempju jekk qed nieħdu x-xatta Pembroke. Għandi ma nafux eżatt fej, ma ġil mur lej St. Andrews jew fej l-IFE, anke nagħmel yoga hemmhekk, eżempju sewwa. U noħu gost immur hemm taffa xaqliba ma nafx x'qed niġi Mhux punt. Femt, u jmorru hemm u l-loki id-dar, għandek bib tad-dar, idħol id-dar, tieħ kemm trid. Dalla, u ġejt ġerri ħalfej, ġejt ġerri ħaw. L-om jisparaw tantam fuq, u ġejtu. Le, ma nifmek, imma il-ħagġa fija nifisa tantija harmless, taf kif. Li għet najt isma da kien fej il-bahar. Emmek, issa jek fej il-bahar it turns out li kien pjuttos ġonnis. Naf minn. Nara naqra making a storm in a teacup, tipo. Le, miex l-ar ħagġa ta' dinja, ma nipreferi kiku. U anka, ġveri, da argument l-istess anka fej jitħlu tfal u ek, nifem, li that's not the way to learn about it, imma anka, taf kif, you cannot protect you, I mean, tħallihom tipu ma jafu xej, kultant, irġil it-għom il-tendenzi u jgħodu jgħamlu daw l-affarijiet. Għandek xtamela qoddim in-nies, tamilx bħalu. Fis-sens li minn xi wieħed li spiex ta'
konservativ mod estrem, jien ftit konservativ, ma mhux mod estrem. Imma speċta hemm ċertu proċessi. Tipo t-tifla għandha 6 mhux tanti għal alġebra, qed tifhem, jew il-Pythagoras. Għax moħħi ma jiflaħx għaliha, speċta bħal l-istess ma jiflaħx għall-idea tal-kopolazzjoni. Imma għadha naqra ma ta' qabel tinsi xi ċertu idejat fuq fejn jidħol nudizmu, fejn jidħol sess, ġew minn ċertu filosofiji, jiġifieri tfal ma jikbrux, ma jibdewx bl-idea li trid titatta x'inkellu ħażin, li anka dik isma' qabel ngħidu għall-itfal, let's revisit it, aħna xi qed nitattew, eżatt. Biex jimmewtu l-parti primordjali taħna, għax aħna nixtiequ nkunu ħafna inqas annimali milli. Taħseb għax jien rajt Schindler's List u tajċ kemm kellu nisar win inġo fih u ma sħanx aqqas daqshekk men. Femt dak kulħadd tarwin kien. Min sejtu Schindler's List, ovvjament il-kuntest huwa differenti, li daw kienu ħajmutu, le? Il-kuntest huwa ħafna. Kamp ta' konċentrament, dik ġifieri m'hemm mhux in-nudità. Ma tkun għaddejt day to day jaf timpattak. Le, u apparti il-punt ta' bej il-xewqa d-divinità u l-bestjalità kien ilu l-inqabes qabel ma ġabu marweni. Fiex daħlet. Il-bestjalità fis-sens ta' il-mod bestjali li aħna ninteraġixxu ma' xulxin. Sejta dik il-biċċa? Le, Xsibta għadek għed tissemmi Schindler's List. Le, Schindler's List. Mux ġifir li kienet jaxxu l-annimali. L-imġieba ta' nazisti fil-konfront ta' dawk il-lut kien ta' annimali li. Bla dinjeta. Għalek, issa bl-istess mod li inti kapaċi ta' jtisma' di vera nudità, imma miex l-esta assessu għal-ħaxi, ma taħsibx li aħna anka bħal meta bdejna nidraw il-bikini su ċertu affarijiet, inti tiġi f'puntu tajtiwa, bro, daru jena, ma bdaqsek ma jfissirx li għandi għalġiex. U jien xorta nħos. Ma sibx taqqat ħajkolna soċjetà li daqsek spiex ta' irdu nkunu fucking l-elfs ta' Lords of the Ring. Il-realtà fiction bizzejja. Ma trid tkun daqsek ġiri kollok ekwinimita għaddisa, divina. Ma nafx, fċertu postijiet nara ġassiru jek titrabba fija bħal meta aħna anka trabbejna bl-idea li stess bil-forsi rrid ikun xi ħaġa pastaża. Femtu aħna nisħannu b'xi ħaġa li ara x'qed nagħmlu. Leħu, u mhux dejjem kien hekk daw l-idejat moralistiċi u prudiċ bdew ġejjin. Fil-modern Victorian era ġifieri qas l-istess anka fil-Medjuevu qas kienu qegħdin hemm. Femt? Jiena naħseb twasal għal ħafna kaos. Possibilment. Soċjali li. Possibilment. Għax, again, ma nafx, imma ma nħossniex komdu biżejjed li ngħid li ħalli kollox hekk għax jekk mhux hekk kollox down the drain, kollox għax allura mbagħad anka mhux ħanaqblu fejn naqtaw il-line ta' ġifieri il-burka. Femt il-ħiġab anka darba kien hemm wieħed il-mużew kien qalinna kien joħroġ magazina u ma nafx xaw kattolika. Ewwejja. Penthouse. Innaħa l-oħra, kopla kieku jkun mhux il-penthouse għawa. Imma insomma da xi ħaġa familja Romana jew xi ħaġa jew familja Kristjana nsejġix. U kellu żewġ modelli impinġijin, ġifieri mhux ritratti, u bid-dozz fuqhom tipo sa fejn tista' titqaċċad. Fej ħatieqaf. Fehmtu, u x'jagħmel seksi u mhux. Fil-fatt anke fil-porn, l-linġeri ħafna mill-użu u da ma jaqbadx jġiblek mara, fehmt, pum. Għamel għandek tagħmel. Le, hemm ċertu lob, anke sempliċement u xtawweġ darek hekk jew hekk jaffet u aħseb u ara. Fehm, li jiena naħseb, ejwa, u badna ma xi ħaġa li jekk mhux hekk nibżgħu li ħajkun hemm. Chaos, ma qasbis provajna. Namluha darba fis-sena forsi. Bħal The Purge? Eżatt, l-ewwel ġurnata tar-rebbija kulħadd żobbu barra. Għal-ħarambe. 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 Għax jekk ittija skop. Namlu fara. Mela, Jurgen, taqbel li l-mewt hi waħda mill-aktar affarijiet ġusti fid-dinja għal fatt li int minn int, sinjur fqir intellettwali, eċetera, għandek l-istess tmiem bħal kwalunkwe persuna u ħlejqa oħra. Equal equation, death, the great equalizer. Ejwa, naqbel għax darba smajtu kol komment li bażikament l-affarijiet iħżina kollu ma fil-ħajja mhux fil-mewt.
U għatta s-sjaġ verjek tuħu l-mart, s-sofferenzi, id-batija, tkun ħaj, għattejx. Għax tkun ħaj, toħdan raħjar probabli. Imma, allora, għax meta naqra l-ewwel ħaġa li ħsibt kienet le mhix l-istess għax jaf ikolli 4 ijiem ħajja u mmut. Jew ħajja twil imma ta' sofferenza u mmut. U xi ħadd ieħor jgħix ħajja tal-ġen u jmut. Fimt, ma dak xorta ġej minn x'imkien aħjar, imma mbagħad qed nidħol f'dal iżball li dak kollu huwa l-ħajja. Ultimately il-mewt hija the great equalizer. Imma konna Allura konxi taħseb li hija funzjoni ġusta jew l-aktar waħda mill-aktar affarijiet ġusti fid-dinja. Le, ma nistax iwieġeb dik ovvjament ta' sempliċi fatt li ħajkollok tuża l-kelma ġustizzja fuq u ġusta ġustizzja. u dik trid taqbad tindaga u tfittex x'inhi ġustizzja u ġusta. Sawa? Għax għal xi ħadd eżempju li rnexxielu jaħrab il-ġustizzja naf Hitler eżempju li ma ġiex iġġudikat fid-dinja ma minniex bħal Nuremberg trial. U dak u jgħid ħrabta jew kellek actually morna l-istowiċi l-ewwel nies li joqtlu ruhom bidejhom biex ma jinqabdux minn min qed jinvadi. Li kellhom l-idea li tlaqtulek sewa qatt ma kont taħtek qatt mirbuħ jien invictus. Ħaseb differenti f'dak il-każ, forsi fi żmien ir-Rumani ma kienx hemm klabs tal-futbol allura ma sajtx. Imma naħseb nistgħu naddu mistoqsija li jmiss jew. Qed jogħġobni dal-post jekk tispandi dan it-territorju għaw li qbadna. Ejju. Ma nafx għandkomx vacancy. Ma tim ta' John għal-wara li joħroġ. Mela, Robert Formosa jistaqsi the Lex Classic. Oh fuck, what is the meaning of life? U top 5 drummers. U top 5 drummers minn huma. Ma ħanibda minn dik avolja. Isma' din hija l-aħħar mistoqsija. Ma nafx daqshekk drummers fil-verità. Allura kieku jkolli nsemmi bej minna fu le. Għandek il-classics li dejjem huwa Bonham, Bonzo sewa u Ian Pace ta' Deep Purple li jogħġobni ħabba l-istili u kollox fimt bdejt minn hemm. Imma mbagħad kombinazzjoni semmejn il-bira, Michael Gallia, kelli naqra xorti fimt nkun drums ġili miegħu u hekk ġast jogħġobni kif. Kien jgħalmek jew? Mużika jew hekk. Konna ndoqqu flimkien Maracatu. Maracatu. Isu Brazilian percussion thing. Bissa ħatek Imma Maracatu ġajna huwa l-garax. stil jew band? Stil, Okay. Maracatu. Sawa. Imma apparti minn hekk ġili kellna xorti ġifieri kien jgħaddi l-garax, eżempju jurjena għarax jafu xi exercises u hekk li mbagħad suppost bqajt nagħmel imma ma kontx daqshekk dixxiplinat imma jew kien kull darba li nara ħidu jifqali moħħi. Naflaq għal 5 imma sa 3 nista' nasa inkella ħankun qed nivvinta tnej oħra li. Min tixċert fuqhom. Ekku. U the Lex Classic, what is the meaning of life? Le, sure life simply is. Il-bżon ta' ovvjament da dejjem x'naħseb jien, sawa? X'naħseb jien? Mela, meta ngħidu the meaning of life, dik hija ħaġa li we struggle biex insibu bħala speċi u sissa qatt ma jidher li sibna avolja ħriġna b'ħafna idejat. Issa given il-pożizzjoni tiegħi ta' xettiku hija li anke jekk insibu ma nkunx ċert sibtux. Allura jien ngħid the meaning of life is to live. Full stop. Is the meaning of life? U mhux kif u mhux xejn. Diki. Is the meaning of life to create a society where there is no demeaning of life? Le, laqqas. Oh yeah, but you have to fucking acknowledge the pun, bro. Alright, ma le, konti għadni serju. Sorry. The meaning, ġifieri tingħu. The meaning, le. The meaning of life is to create a society where there is no demeaning of life. Alright. Le, jaħsibtek is just bad English, mandu ngħidx li. Sorry, ġifieri, hija intellectual mhux bispan. Life simply is. Double danger. Mela. So I'm fucking done, bro. 5 sigħat u nofs. Jesus fucking Christ. How are you people still awake? Sorry. Ma, tajje, bro. Għandek forsi xi closing statement? Le, jaħsibtu ġat tfejna fil-verità. Le,
Għal-ommok sellejt? L-nsemmija program skiħ, nsellem waħda l-missieri ma jmurx Il-mami. għalih. Li sellemt li l-jien jgħata on, asnaf kif nider. U hija ħjar ma nkunx naf kif nider, ma jgħat fuq il-podcast ta' John. Issa probabli neħdu ritrat fl-imkien ukoll. Il-banja ta' Valerija. silġ mhux qed jagħmlu. Mark, li l-għet jgħid. Li tajjeb li l-banju ta' silġ mhux qed jagħmlu, dik inżommu għahem. Mela, da kollox taħdida tal-lejla, il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Mela, tlaqna?